Weġatu ma parti mill-ħajja. Mala biġmi għal, għak tisbarja. Nabżgur li ma kienu xumma. Il-ġudizzju ma jieċi sir mill-poplu. Nħossuha il-freedom, l-indipendenza li għandna. Għamanda, perfetta, ma uxie ħazin. Għajdek it-ferver li għamanni jissa. Il-biradu ġej. Biradu ġej. Ejja ma naġuġ. Tittifem li ġej. Se ċabtru tal-lu ċaġa għamlu għawara, għabdu man tal-fu ċertu. L-opening jala propju b'Don Mintoff, li kien darba u kol f'xara bank li għanna minna f'Borm lama nitkelmu dwara. Aktar tard nirgrazzjaw lil Go u lil Crosscraft, qabel nibdew nixtieq li nifraħ lil nfusa li tim ta' xara bank għaliex irbaħna l-award mill-Istitut tal-ġurnalista, għana l-għadda ċej dedik li b'qasira. Kategorija ġurnalizmu mxandar, kategorija filmat u għattim ta' xara bank għal-TTM. Mela, ħareġ film jismu Dear Dom li għadu fis-sinema u li għajjem kontroversja, kien hemm min qalli huwa ħrax wis, kien hemm min qalli huwa kalm wis, ma għandna nilqgħu lil Pier illi huwa l-producer u l-moħħ ta' dan il-film. U mbagħad għandna panel hawnhekk, ħanibda minn hawn, l-avukat Francis Zammidimek, l-avukat Beppe Fenakadami, għandna l-avukat illum. L-avukat Wenzu Mintoff li wkoll jiġi n-neputi ta' Don Mintoff. L-avukat u għadu avukat, u ċek, Toni Abela u t-tabib Dr. Deo De Battista. Ħana raw daqxej, kif bdiet din il-kontroversja, ħana raw dal-feature. Fiċ-ċinema joħroġ il-film Dear Dom, dokumentarju dwar l-ex-Prim Ministru Mexxej Laburist ta' Dominku Mintoff. You were apparently quite determined to get on without Britain if it proved to be necessary, Mr. Mintoff. Yes. Yes. How did you propose to do that? Lord Carrington has been surprisingly frank about what he's told Mr. Mintoff this morning. Negotiations started at £5 million annually or thereabouts. And Mr. Mintoff has now got NATO and Britain up to £14 million annually, which is a lot of money. Il-pubbliku jibda jmur jarah. Ġimgħa wara, it-tifla tal-ex-Prim Ministru Don Mintoff, Jana Mintoff Bland, titkellem għall-ewwel darba dwar il-film fuq il-programm TVAM. L-ewwel nixtieq ngħid li ġejt illum f'isem missieri. U f'isem il-Mintoff Jani kollha. Tgħid li l-film naqas mir-rispett lej missiera u li pinġih bħala bniedem violenti u vendikattiv. Il-film ippinġih bħala bniedem violenti u vindikattiv. It-tifla tal-Perit Mintoff tħabbar li l-familja se tkellem avukat biex tara tuħux passi legali kontra dan il-film. Nitkellmu mal-avukati. Qed titkellmu mal-avukati biex jeħdu azzjoni kontra il-film? Għax nuqqas ta' rispett hemm l-ewwel ħaġa. Demokrazija ma nafx kif lill-ħsiebi jista' jitkellem dwar il-Gvern Nazzjonalista u fl-istess nifs jgħid dwar id-demokrazija. It-tifla ta' Mintoff titkellem ukoll dwar partijiet partikulari bil-film. Fosthom dwar l-animazzjoni li tintroduċi l-kwistjoni tal-internet. Animazzjoni oħra li turi li dawk li Mintoff kien sejjaħ Suldati tal-Azzar. U biex ippinġihom bħala Nazis dik mhijiex xi ħaġa. Jiena l-film rajtu ma jippinġihomx. Il-kontroversja dwar dan il-film tkompli għaddejja. L-opinjonijiet varjaw u d-diskussjoni ma tonqos. Min jgħid li l-film huwa żbilanċjat kontra Mintoff u min jgħid li l-film juri minn verament kien Mintoff. U hemm min qed jgħid ukoll li l-film huwa ġenerus ma l-ex Mexxej Laburista. L-aktar poplu li huwa proud fl-Ewropa. X'inhi bil-Malta? Gburi fl-Ewropa.
l-aktar poplu gburi fl-Europa. Mela, qabel ma nibdew id-diskussjoni, nixtieq ngħid li aħna stidinna lil Jana Mintoff, it-tifla tal-Perit Mintoff, intqajna magħha, ċċettat illi tkun f'Xara Bank, għamilna reklami illi ġejja f'Xara Bank, għaltilna biex nipposponu id-data minħabba li ma setax tiġi, aħna posponejna d-data, reġgħet għaltilna biex nipposponu ħdar oħra reġgħajna posponejnih u l-biraħ tula konna informati illi Dr. Jana Mintoff mhix se tkun magħna hawnhekk. Fil-programm għandi l-korrespondenza kollha dak kollu li għand qiegħda bil-miktub hawnhekk. Mela, ir-reazzjoni tagħkom għall-film l-ewwel nibdew u għal dak li qed tgħid jana naturalment. Hija perception tal-producer. Jiġifieri jekk nagħmlu 1000 producers, probabbli konna 1000 film differenti. Ma naħsibx li hija l-unika perception li teżisti. Rajt jiena barra dal-feature, hemm rajt biografiji. Fl-opinjoni tiegħi kien iktar fl-opinjoni tiegħi dejjem għax il-perception tiegħi huwa kien iktar komplet rigward Mintoff minn dan il-filmat. L-ewwel kumment li kollu nagħmel jien proprju f'dak ċirkostanzi huwa jiena ma nistax ma nesprimix għalija l-iskantament tiegħi li għandna Mintoff mhix hawn. Għaliex jiena l-ewwel wieħed irid insaqsija wara anke li darna flimkien fuq TVAM. Issa il-parir tal-avukat x'inhu? Il-familja ma nafx forsi tgħid dinna minn Wensu. Il-familja Mintoff se tieħu passi kontra l-producer tal-film. Xi fisser li ngħidu il-film naqas mir-rispett. Mela aħna suppost meta jsiru l-films iridu juru rispett. Issa jiena naf li għana qalet ukoll lit-Times li qiegħed trid tivverifika iktar il-fatti. U allura forsi nasal fil-konklużjoni li l-lejla mhix hawn għax qiegħda tiċċekkja l-fatti. U jina nistenati għal-ista jek trid, ngħidilha għax ma tmux issaqsi lill-ħaddiema tat-tarsna li kienu msawta. Fiż-żmien it-tmexxija ta' Mintoff. Għaliex ma tmux issaqsi lill-istudenti li kienu msawta fiż-żmien it-tmexxija ta' Mintoff. Esperjenza li nitkellem fuqha jien b'mod personali, b'mod dirett, tajjeb kont il-President tal-istudenti. Naħseb li Wensu jekk irid jista' jirrakkonta ħafna mhix ġara fil-5 ta' Ottubru 1977. Minx ġara mill-università dak iż-żmien. Jana qiegħda tagħmel riċerka fuq hekk, nixtieq inkun naf għaliex jekk il-Partit Laborista tippreżenta lil Jana bħala stilla, kandidata stilla, jiena ma nippretendix li stilla illejla tosfor mix-xena. Ok, nirringrazzjak nagħmilha ċara li Dr. Wensu Mintoff assolutament mhux qiegħ taw jirrappreżenta lil Jana u lil ħadd li tirrappreżenta lilu nnifsu. Semmejt il-perception tiegħek ta' meta sawtuk. Ara il-perception tiegħi x'inhi? Jiena ġej minn familja fqira. Mill-arċipirku, il-papa u l-mama tiegħi ħaddiema illitterati, trabbejt fis-Slamerja, mbagħad b'lajnuna ta' Dumnikani u bis-sistema ta' student ħaddiem, jiena spiċċajt tabib illum. Jiġifieri dawk li qed issemm inti sħwat u hekk jiena allura l-perception tiegħi hija kompletament differenti mill-perception tiegħek. Anki Slamerja kien is-saħħa tal-ħoċċa. Hawnhekk mhux qegħdin fid-dinja tal-perceptions, hawnhekk qegħdin fid-dinja tar-realtà. X'inhi r-realtà. U naħseb id-diskussjoni li għandna nagħmlu l-lejla huwa ejjew nippruvaw nistabbilixxu x'inhi l-verità fuq Mintoff. Ejjew ngħidu x'għamel tajjeb Mintoff, ejjew ngħidu x'għamel ħażin Mintoff, ejja nkissru l-mizz dawk l-affarijiet li naħsbu li saru ma sarux, jew dawk l-affarijiet li jgħidu li ma sarux u fil-fatt saru. Hawnhekk ma nixedin fid-dinja tal-perceptions, hawnhekk mhux perception. Imma n-nisem barra mhux perceptions. Il-perception. U jiena naħseb il-lejla jiena dejjo nista' nirrakkonta ħafna esperjenzi tiegħi personali ta' Mintoff, però naħseb irid naqbad spunt minn li qal Francis Zammid-Dimek. Jiena rajtu l-film u naħseb illi huwa produzzjoni tajba. Naħseb huwa produzzjoni f'kemm xejn qasira biex tkopri dak li għamel Mintoff fl-40 sena illi tajjeb jew ħażin kienet jiddomina x-xena politika f'Malta, però jiena minn dawk li ngħid il-film kien ħanin ħafna fuq Mintoff. Ħanin storikament minkejja li Mintoff għamel affarijiet li huma tajbin, Mintoff, the legacy of Mintoff
il-bagol ta' Mintoff, li sfortunatament għadu jġor il-Labour Party tal-sallum, hija ħafna iktar negattiva mill-hija pozittiva. U jiena naħseb il-lidu nużaw dan il-programm biex iva nihhajlajtjaw dak li hu tajjeb. U nihhajlajtjaw dak ukoll fejn naqas Mintoff bil-kbir fil-konfront tal-popolazzjoni. Ħanajlek għalfej perception. Għax jekk inti issaqsi lid-dixxipli ta' Kristu minn kien Kristu, ħajlek Kristu kien li bent Alla. Jekk inti saqsi lil dak li kien qelblu t-tilar fit-tempju, għandu perception differenti ta' kien. U t-nej realtà. T-nej realtà waħda. Inti, you can't make a sound judgment meta tħares minn angolu wieħed. Ok, ħana naraw tinqata kompletament. Ħana naraw daqsxejn, partit mill-film fejn jitkellem pereżempju fuq il-vjolenza. U fil-fatt, waħda mill-kritika l-Pierija li fil-film ikunu inklużi żewġ attivitajiet ta' violenza li saru illi fil-fatt ma sarux fi żmien Mintoff. Ħana raw daċej tal-feature. Fil-film dier dom jintwerew bosta diskorsi ta' dom Mintoff. Fostom diskorsi b'ton violenti indirizzati lejn Edi Fenekadan. Jek tbissu waħed minna, speċjalment jek tbissu l-sieħbek b'kontu sattamlu. Vendikazzjoni kontra l-gvern soċjalista u ta' din battejnielhom għax inqasu ma jafu kemm hemm minna li għeli imħajmin aħna hekk ma ta' tinix il-prova libda taħt idiet mhux se jsirhom hekk libda taħt idiet. U dan għamilniħ bekk fi xkoll kollu kontra tagħna tal-Partit Nazzjonalista tal-Knisja u ta' dawk kollha illi opodu l-ħaddiema. U tgħux tiġina bil-blarja tisħon u ma tisħon, tħallix rasek tisħon, għax rasek tisplodi baħar, rasek tisplodi. Fil-film issir referenza wkoll għall-vjolenza li saret fuq partitarji nazzjonalisti fil-mass meeting organizzat f'tal-Barrani fl-1986. Iżda dak iż-żmien, Mintoff ma kienx għadu Prim Ministru. F'dier dom tidher animazzjoni anke dwar il-qtil ta' Raymond Caruana. Id-delitt ta' Raymond Caruana seħħ fil-każin nazzjonalista tal-Gudja fil-lejl tal-5 ta' Diċembru tal-1986. Dakinhar Mintoff kien ilu sentejn li ħalla tmexxija tal-pajjiż u tal-Partit Laburista f'idej Carmenu Mifsud Bonnici. Okej, bella, malaj, l-ewwel, Pierre, għaliex għażilt li ddaħħal dawn iż-żewġ avvenimenti li fihom permezz ma kienx Mintoff? Nies il-lejl tajjeb minn kulħadd. Lejl tajjeb. Daħħaltu għax jiena fi riċerka tiegħi u tkellimt ma' ħafna nies. U jiena l-opinjoni tiegħi li l-kultura ta' violenza li bdiet fil-late 70s baqgħet għaddejja. Apparti mill-fatt li meta rriżenja f'Diċembru tal-84 nafu li Mintoff baqa' special advisor ma' Carmenu ma ħarġ mix-xena u baqa' hemm. Okej. Okej. Alright. Okej, ir-reazzjoni tagħkom kellu tkun idaħħalhom? Le, jiena li ħanajt idi, jiena llum ma ġejtx biex nagħmel difensur storiku ta' xi ħadd. Jiena naħseb u Enzu miegħi, jalla l-Partit Nazzjonista jkollkom bħalna meta fil-fatt anke wasaltu fl-istat fejn suppostantkom, illi meta jaraw l-affarijiet mhumiex miskin sew, fejn ikun hemm korruzzjoni pereżempju, bħal minn issa, dak li jkun jitkellem mod ċar. Bħalma minna jiena Wenzu meta konna fil-Partit Laburista. Ġiri aħna mhux sa nibżgħu nerfgħu l-obligi storiċi tagħna. Però li jiddispjaċini jdi, għan indrizzakom it-nejli intom. Jiena llum ġejt biex nara dan il-film u rajtu llum fis-seba ma kontx rajtu qabel. U ħana mela ċara. L-ewwel tliet kwarti tal-film issir ġustizzja ma' Mintoff. L-aħħar kwarta mhux qed ngħid li ma kienx hemm referenzi storiċi. Imma naħseb l-aktar kummentatur fil-film tiegħi li fil-film preżenta l-Mintoff tajjeb u naħseb u li jagħmel id-dokumentarju apparti it-tabib Sajla Savona huwa Lino Spiteri. Lino Spiteri preżenta lil Mintoff naħseb il-persuna li hu huwa persuna enigmatika u persuna kontroversjali. Oliver Friggeri għalija f'deskrizzjoni waħda f'sentenzi qabet il-Mintoff.
Mintoff kien il-reformista li rrid tiġġieled għal-għada imma jkellu jħabbad rasu mal-bieraħ. U waħda mill-affarijiet li l-aktar taffaxxinani dejjem kienet f'Mintoff hu, li Mintoff dejjem kien jitkellem fuq id-demokrazija. U mhux l-ewwel darba però tal-perċezzjoni li mhuwiex demokratiku. Imma kultant f'sitwazzjonijiet diffiċli ħafna fis-soċjetà dak iż-żmien kien żmien meta Thatcher. Għalhekk ngħidlek kien qed tagħmel l-Unions l-Ingilterra, kienu jaħbtu għal xulxin, pulizija jsawtu, arresti ħżiena, Lord Denning kien iddikjara l-azzjonijiet li kienu pereżempju l-istat aggressjoni tal-istat fuq il-ħaddiema. Imma meta tiġi tiġġudika li Thatcher ekonomikament, tista' tgħid li Thatcher kellha ħafna żbalji, però ta' tis-saħħa ekonomika lill-Ingilterra wkoll. Kien hemm mument partikolari li s-Sinjur ħalla barra u kien fattur importanti ħafna. U jien naqgħet hawnhekk l-integration, ir-referendum, hekk jogħġbok kienx importanti. Okej, jemma. Il-referendum fuq l-integration ta' 1956 u 1981. Li t-tnejn kienu żewġ sitwazzjoni storiċi diffiċli ħafna. Fir-referendum ma semmejtix. Meta tieħed il-vot, teknikament Mintoff seta' jgħid l-integration għaddiet. Għax il-maġġoranza tal-Maltin ħarġu jivvutaw favur. Għaljien mhux se naċċetta jekk il-poplu kollu ma joħroġ jivvota. Xi ħaġa simili ġara fl-indipendenza però referendum ġi aċċettat. Fl-1980 ħa nagħmlu ġustizzja ma' kulħadd. Għax kien hemm il-partijiet negattivi tal-istorja mill-partijiet tajbin. Okay. Mintoff kien qal ċar. Illi l-aġenda tar-riżultat pervers ma kienx il-Partit Nazzjonalist li poġġija dak iż-żmien ta' u ġibet l-attenzjoni ta' kulħadd. Kien Mintoff stess. L-ewwel ma tkellem fuq riżultat. Ippermetti da xejn. Wara ħames meeting kull nhar ta' ħaġa. Sejjer żbaljat. Għattek kif ġi ddikjarat ir-riżultat elettorali dakinhar lakin ebda politiku. Ma kien ija kollu sew. Imma l-ewwel persuna li ammettiet u riedet tibda titkellem, mbagħad ikollna ċans titkellmu aktar x'waqqaf dak iż-żmien. Fuq riżultat pervers, Maħalix, Guido De Marco li għaffirma, laqqas għale difin akadami, kien Mintoff li d-dikjara mill-ewel u għacċetta li rizultat il-ewel. Senit kelmu fuq demokrazija, għan għabżuni ta' violenza. Difin akadami kien għalli l-Mintoff, għabel, anki l-elezzjoni tal-81, li rizultat se jkun għax il-distretti elettorali, kien un bab sab mod biex jgħatu dak il-ewel. Għan itkelmu fuq demokrazija. Ejja nibqa fuq il-violenza, bat naddu għal din. Jena, xupaċen, jena ma naċċettax, man kan direttura zbarjat, għal, għax daw, misconceptions fuq Mintoff, għalinna Mintoff kellu problema ta' violenza fl-axħar ta' snin 70 u snin 80. Mu vera xej. Mintoff. Li kellu elementi li. Il-verità hija li Mintoff għamel mill-1971 sa' kemm ir-riżenja fl-1985 li uża intenzjonalment il-violenza bħala għodda politika. Jiena għamilt eżerċizzju, jiena wara li sma' rajt intervista Marjana ħassejtni offis li riedet il-provi l-evidenza ta' violenza soċjalista. U jena għamilt eżerċizzju f'dawn il-ġranet u ħana għamil rendi kont f'żewġ minuti, Pep, sena tal-violenza soċjalista fi snin kollha li għamel Mintoff Prim Ministru. 1971, l-ewwel sena, jitkissru il-każin tal-pjen tal-Rabat, tal-Isla, tal-Birgu u l-Imsida. 1972, Jannar jitkisser kasin tal-Belt, Frar jitkisser kasin tal-Isla, Marzu jarġiet jitkisser kasin tal-Belt, Ġunju l-Orisant jattakka l-Papa tiegħi ġol parlament, Novembru jaħarqu il-karozza ta' Guido De Marco barra l-parlament, Novembru reli tal-Partit Nazzjonalista ta' Sliema jaqla daqqa ta' sikkina Partitarju Nazzjonalista. 1973, tkisser kasin ta' Pawla, Settembru demostrazzjoni jattakkaw il-Partit Laborista l-demostrazzjoni, dakinhar Ferrow kien hemm assis għaddej għall-affarijiet tiegħu, kienu Ferrow spiċċaw l-isptar. 1974, sena wara sena, f'Marzu, jarġgħu l-istess ikissru, għax daw mhux wieħed ta' il-każin tal-Belt, ikissru l-każin tal-Furjana, jattakkaw it-Times l-ewwel darba. F'Marzu, xahar wara, jarġgħu jattakkaw attività fil-Bla tal-Bajda. Jatqgħu issu, jarġgħu ikissru każin ieħor. Settembru ikissru l-każin tal-Marsa. Settembru jarġgħu jattakkaw id-demostrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista u jferu lill-Anton Tabone. F'Novembru jaħarqu il-karozzi tad-deputati Parlamentari Nazzjonalista barra l-Parlament. 1975 jisfrattaw Meeting Pawla. Ġunju it-Totò isuq fuq mass meeting tal-Partit Nazzjonalista. Settembru jattakkaw il-demostrazzjoni simgħu di, demostrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista ġewwa l-Belt Valletta. Taf kif attakkawna dakinhar?
Fizbien Gvern Laborista taħt it-tmexxija ta' Mintoff, minn lejliet jużaw il-Bank of Valletta biex jimluħ tappiri, tappiri tal-ħadid biex jattakkaw id-dimostrazzjoni. Immaġinaw, kellkom id-dimostrazzjoni tal-ewwel ta' Mejju, intom ġematajn ilu, deħlin bid-dimostrazzjoni il-Partit Nazzjonalista minn lejliet. Aħna xebaq lajna ta' fuq il-fosos. Minn lejliet jarmaw it-tappiri fuq il-fosos jattakkaw u jkissru. U jaqsmu ġras Guido D'Amarco. I kien jkissru, ġabux inċident ta' darba, ġifiri fin 1976, fit 12 ta' Awwissu jkissru kazin, fit 13 ta' Awwissu jkissru sitt kazini, fit 17 ta' Awwissu smaw di. Mela da jagħmlu dimostrazzjoni l-Lejber taf biex jiċċelebraw il-fejqan ta' Mintoff wara waqt jew minn fuq iż-żiemel, tiftakar kien waqa' minn fuq iż-żiemel u qalu li weġġa' u jagħmlu dimostrazzjoni il-Belt Valletta u jkissru sitt kazini. Din hi l-legacy ta' Mintoff qed nitkellmu fuq l-ewwel leġislatura ta' Mintoff, 71-76, fejn ħafna jgħidulek l-ewwel ħames snin ta' Mintoff kienu snin tajbin. Naturalment nista' nkompli nista' nitkellem. Mistoqsija malajli ma' Beppe fil-qosor. Mhux Mintoff jien jibatom da. Mintoff xiprovi għandek kien jibatom. Mintoff ma kienx jibatom. Mintoff kien jiġġistifikhom. Jiena alla ħares nixtieq. Tiftajlek fejn ġistifikom, ħanajlek, jiena fit 15 ta' Ottubru. Ħanajlek, Toni, ħanżatti ħanajlek. Fil 15 ta' Ottubru 1977, meta jiena kelli 12 sena u konna tliet minn nies id-dar b'nanti ta' 80 sena u l-mamma tiegħi dieħla mill-qudies tajjeb, daħlu ċorma nies, qed nitaj ċorma mhux għaxar minn nies. Imma qed kundanna l-Mintoff, ħanajlek x'qal Mintoff dakinhar. Ħanajlek x'qal Mintoff għax temmen. Tittara biex temmen, tittara biex temmen. Jiena mort infittex, għax jiena li jiexta, laqqas irid temmen x'qal Mintoff dakinhar. Dakinhar, ħana mer differenza bejn il-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista, meta konna l-vitmi, meta il-mama tiegħi għala ċeba. Ok. Meta il-mama tiegħi għala ċeba dakinhar, ħad toħroġ tqarrija fejn appellaw in-nies, ħana qara eżatti. Jien irid nagħmel ċara għal kulħadd l-ebda qatti ta' vjolenza dam issieri. Anke jekk dawk huma diretti lil membri tal-familja tagħhom se jwaqfru lill-Partit Nazzjonalista milli jgħidan il-pajjiż żgħir tagħna. Iżgħir tagħna tinħobbu jiżviluppa fil-libertà, fid-demokrazija, fid-dawl ta' tradizzjonijiet Maltin, insara u Ewropej. Dija r-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Mintoff x'jagħmel dakinhar. Mintoff joħroġ għalija. Taf x'jgħid Mintoff wara li qala ċeba ommi minn dik ċorma slavaċ li daħlu kisru d-dar. Mintoff da qed nikkwota verbali x'qal Mintoff. Dak li ġara. Dak li ġara kien riżultat ta' atti spontani wara provokazzjoni kbar u tixwiġ sistematiku da parti tal-kap tal-Oppożizzjoni, tal-ġurnali tiegħu, tal-membri tiegħu u ta' nies oħra direttament responsabbli leh li jiktbu u li appellaw lill-organizzazzjonijiet tal-lemin u ħalli biex jgħinuhom bil-flus kontra dittatura li ma teżistix. Dan huwa Mintoff, ikkundanna lil Mintoff għal dal-klim. Mhux tikkundanna l-vjolenza. Ħanajlek ħaġa, ħanajlek Beppe, ħanajlek Beppe. Il-Labour Party jikkundanna id-diskors li għamel Mintoff. Ħanajlek Beppe, tax mistek tikkundanna wkoll. Il-Pulizija li kienu parteċipi tagħtuhom promotion. U intom il-Partit Nazzjonalista partitarji tagħkom jistaqsukom għal fejn kien hemm pulizija li jien ikkundannajthom u intom tajtuhom promotion. U tax mistu jiġi kkundannat ukoll illi meta sippost saru l-investigazzjonijiet fuq ċertu atti li saru kien għadhom friski, il-Partit Nazzjonista baqa' bi ċiċċi bil-qiegħda ħalla kollox jisfar u kollox jinxef. Ok, ħanifqu hawnhekk għall-waqfa qasira meta niġu lura nikkonkludu din il-biċċa. Ħajkolli waqqaf hawnhekk. U nikkonkludu dil-biċċa meta niġu lura ħanaddu għal affarijiet. Qed tiddevejaw intom id-diskussjoni fuq il-film. Tinkwitawx. Le, il-film jitkellem fuq il-vjolenza to. Mhux fuq il-vjolenza. Ħafna affarijiet oħra. Però dibis. X'għamiltu intom biex solvejtu l-omiċidju ta' Raymond Caruana. Mela, il-proba, fil-moment kruċjali, insibuhom moħbija, u wara l-issir frejma
fi żmien gvern li għadu laburista biex il-provi, biex l-arma li ntużat kontra Raymond Caruana titqiegħat ġo residenza ta' bniedem innoċenti u tellgħu li l-ordin. Francis. U allura l-provi, il-provi sakemm għad hemm gvern iffurmat mill-Partit Laburista kienu imbabsa totalment. Bifrejma ftor, bifrejma. Itlob apologija lejla. Itlob apologija. Itlob apologija lill-familja ta' Raymond Caruana, lill-Pietru Paolo Busuttil. Itlobu għad l-argumento. Itkomek tarġgħu tibnu l-pod, l-ura. Jiena nitlob. Ma bastu l-provi. Ma bastu l-provi. Ma bastu l-provi. Jiena l-apologija u namela bla riserva l-kull violenza li saret. Għamilta fl-89. Is-sagrifikajt karriera tiegħi jien u ma jiddispjaċinix. Ma jiddispjaċinix xej. Intom taf x'għamiltu ma biss. Kemm il-Karin Grek. U kemm il-Raymond Caruana tiltuhom dartej. U ngħidlek għaliex jien. Għajpal dawk li qatlu Raymond Caruana jistgħu jkunu Laburisti. Għax jiena nikkundannhom għal laħas ma nagħmilx hekk. Però taf li inti l-aktar prova importanti fl-omiċidju ta' Raymond Caruana li hija l-arma inster qed taħdal gvern. X'min ir-reżenja fuq qadi minnkom? Min ir-reżenja minnkom? Meta daħlu l-qatta? Le, se nisbaljat. Ok, mela ħanwaqqaf hawnhekk. Inkunu magħkom minn hawn ftit ieħor. Qegħdin tikbu. Ringrazzjaw il-Go u l-Crosscraft il-diskussjoni baqgħet għaddejja hawnhekk. Dejo. Is-sinjuri hawn kienu negattivi ħafna. Insew li kien hemm affarijiet pożittivi. Jiena nikkundanna kull tip ta' violenza, mhux sew il-violenza. U qatt ma nista' xi darba ngħid li l-violenza hija tajba. Biss is-sinjur ngħidx min ġustifika l-violenza. Is-sinjur nesa' Marina. Għamel l-ista sħiħa ta' affarijiet, biss imbagħad nesa' jgħid li min tof għamel il-Malta Repubblika tal-bonus ta' Children Allowance, is-saħħab xejn l-er Malta, issi Malta, student ħaddiem. Waqqas la. Da kollu ma jiswa xejn jekk ma jkunx hawn id-demokrazija, jekk ma jkunx hawn il-libertà, jekk ma jkunx ikollok stat pulizija. Ħalla nofs biljun lira ma jiswa xejn. Lira ma rrid xejn minn da kollu jekk minħabba dan. Ikolli nissagrifika il-libertà, nissagrifika l-ġustizzja u jkolli nġustifika s-swat. Ġawnina. Mela, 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 Ma nix naqqa għal dat tip ta' battibekki, però ġas biex iwieġeb lista ma' lista, sawa. Illi fil-62 u fil-66 ivvutaw lill-Partit Laburista. Bil-sanzjonijiet ta' id-nub il-mejjet li dak iż-żmien u anke l-lum ir-reliġjoni għadha ħafna importanti għal ħafna nies, speċjalment anzjani, illi imorru jqerru, feriment ikbar minn dan, mhux li titkisser gallerija, jew li tinta fa' skrivanija. Inqatlu n-nies. Affarijiet koroħ, affarijiet serji wkoll. Sewa, illi tmur tqer, tgħidlu jien insomma minn tof. Huwa s-soluzzjoni ma jtix. Ħażin. L-iktar ħaġa problema biex ngħid li dan huwa ħażin. Jiena kontrarju għalikom, m'għandi ebda problema. Ħalli nkompli ftit. Okej, thank you, komplimentu, Wenzu. Jekk joġobkom. Mhux sew. Wenzu. Kieku se nagħmlu dibattitu hawnhekk, iżda qegħdin ġo titotla. U rajdu għax ta' għamlu hekk u ta'kom għamlu hekk. Waqt li qed isir da kollu, għax inti semmek kundanni mhux kundanni kundanna u x'qal dak u x'qal ieħor. Għajdli, illum il-mexxej tagħkom huwa Dr. Lawrence Gonzi. Dibattuta faċli, ġifieri aħna nagħmilha, se jkolli nagħmilha, qasit nagħmilha, u bdejt intellgħu inniżżel nagħmilix jew le. Sewa, meta kien qed iġri dak kollu, sewa jiena għandi nies fil-familja tiegħi, naf kemm kienet għażiża lihom ir-reliġjon u ġew fid-dilemma. Ridu jivvutaw lil tal-familja u religjon tgħid ir-reliġjon. Ġifieri l-Arċisqof Gonzi illi kien dittatur hawn Malta, sewwa dittatur kien hawn Malta, kien hawn żewġ dittatorjati Malta tal-Gvern Ingliż
u tal-Arċis of Gonzi. Waqt li qed iġri da kollu, u għalhekk qatt Lorenz Gonzi ma kkundanna dak il-ħniżrid li ġraw fi żmien l-interdett. Lorenz Gonzi fejn kien dak iż-żmien? Tifet ta' 16-il sena, ta' fejn kien? Jitrabba fil-palazz tal-Arċis of Gonzi. Jiġifieri, tajjeb il-. Ma kienx influenza wkoll l-isqof ta' 16-il. Le, għax se noqogħdu nikkonta Lorenz Gonzi. X'inhu l-argument? Lorenz Gonzi. Lorenz politika tiddiġenera f'iktar livelli baxxi. U bil-Partit Laburista l-lum. X'qed tista' minn Partit Laburista l-lum. Kien imexxi l-isqof Gonzi. Le, le. Ħana mill-lek battuk tajjeb. Ħana mill-lek jiena. Jiena nara, jiena nħares lejn il-Partit Laburista faċċata tiegħi fil-Parlament tajjeb u nara ħafna mill-istess nies li kienu madwar minn Tof. Jiena nara ġew Debono Grek li kien hemm u għadu hemm. Nara li obbligat kien hemm u għadu hemm. Jiena nara li l-Alex Xebera Strigona mhuwiex fil-Parlament imma raġa uffiċjal qoli fil-Parlament. Dak li nara jien. Nara Partit Laburista ma nbidilx. Jien ġejt biex nagħmel diskussjoni mhux għax intelligenti, ma xtaqt li tkun diskussjoni intelligenti. Kalma. Inti Beppe, ħabib tiegħi Beppe, himminnhom qed għalfejn fuq in-naħa tagħna ma nikkundannawx x'qal il-Perit minn Tof biex jiġġustifika l-vjolenza hekk huwa veru. Issa tgħid mhux hekk qed ngħidlek ma taqħal. Ippermettili ftit assigurak li dak il-qatt huwa Beppe importa. Ippermettili ftit mhux vera. Jiena għalhekk qed ngħidlek għad xi darba Lorenz Gonzi kkundanna ħniżrid li saru fi żmien id-nub il-mejjel. Sawa, mistess mod li inti tlabt li aħna nikkundannawx għal il-Perit minn Tof. Jien meta ħassejt li kelli nikkritika għaf eċċessi taħt il-gvernijiet laburisti, għamilta. Sawa, u hawnhekk anke fuq il-vjolenza nixtieq insemmi episodju interessanti fejn u bad tibda tiddubita l-oriġini tal-vjolenza. Sewa, xini u xmin. Edi fena kada, permetti li sawtu l-mart. Permetti li ftit, permetti li ftit. Insolet, sanijaf. Permetti li ftit. Kollettiva ta' tal-pajis. Nina me l-argument. Ok. L-1984, numru ta' zaza ambientalisti. Ecco, kontenir. E permetti li ftit. Amlu marċ. Da' se. Dwar leġi tal-izvilup tal-bini, illi kienu jħossu jim maħħom, illi kella effetti ambientali negativi u dakinhar waqt li qegħdin jiddemostraw qalgħu daqtej papali. Issa, jien l-ewwel wieħed, għax inti qed tgħid tikkundanna ma tikkundanx kien is-sem tiegħi dakinhar. Sawa, l-ambientalisti kienu ippermetti li ftit. Kompli, nature lovers kellhom il-kameras u dawk li sawtuhom ħadulhom ir-ritratti tagħhom. Jien illi kont uffiċjal ta' żgħażagħ soċjalisti, identifikajt in-nies minn kienu, li kienu li sawtu lil dawn iż-żgħażagħ, u insistejt illi jipproċedu kontra tagħhom fil-qorti. U wara ftit, ippermetti li ftit, wara ftit ittellgħu l-qorti. Issa, tafġara dak. Wara li ttellgħu l-qorti. Uffiċjal, anzi deputat parlamentari prominenti fil-Partit Nazzjonalista, illi l-lum madux mara, però ek tudu nisemmi ukoll, mhux importanti, illi kellu karigi għolin, ħafna għolin fil-istat ukoll, apparti li fil-Partit Nazzjonalista, mar fuq dawn iż-żgħażagħ għall-ambjent. Allora jien għandi inkarigu mit-tali u mit-tali illi kien jipproteġi lil dawn il-manigoldi. Għalilhom jiena rrid illi nippersuadikom biex iċċedu il-proċeduri legali illi ftaħtu fuq komplejnt privat għax kienet meħtieġa l-kwerela. Jiġifieri, jien irriskjajt ħriġtuhom oqlajta. U għamil sow u nifraħ. Il-Ministru tagħkom. Il-Ministru tagħkom. Hemm niżel bħala wieħed li ftit persuni li waqaf tal-Minn Tof. Kien f'kolluzjoni biex dawk il-proċeduri il-ma kienux faċli biex jispiċċaw l-qorti, jiġu l-tirat. Nu bezzu, ek ti permettili. Jek jimporta najċa ħagġa sajra ma din istorja. Jimporta, Franzi. Le, minuta, politika. Nista najċa ħagġa fuq din istorja. Jiena, minuta, Franzi, jimporta. Ma bniedem, fuq ix-xogħol tiegħu bħala avukat, jekku veru, għax għalmin qed tirreferi laqas uħaj biex jiddefendi lil innifsu. U kieku kelli jiena naqa' fil-politika tiegħek, ngħatik deputati Laburisti li jaħdmu bħala avukati u nagħtik il-lista hawnhekk.
tal-kawzi kollha li jidher. Ok, ok, mela, mela, mela. Nistan naqla dan il-punt, nistan naqla dan il-punt. Jimporta, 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 ok, ok. Nistan naqla ċaġa fuq dan l-inċident. Jena, jena kont. Skandalu, jek joġbu. Skandalu, jimporta, skandalu. Hudu paċenza. Skandalu, najda minn qalbi, skandalu. Ok, mela. Jitattakka avukat, l-eżerċizzju da xol tiegħu. U torbota mal-politika, mela natik il-deputat. Għatta Francis, ok, nirigrazzjak. Jiena kont qiegħed. Għajli hux veru. Jiena kont qiegħed. Għajli hux veru. Jiena kont qiegħed f'dik id-dimostrazzjoni u dan il-punt li nixtieq nagħmel u jiena qlajt xebba wkoll kif jafu Enzu. U mbagħad morna l-qorti għax vera kif qed jgħidu, nikkonferma dan qed jgħid li juha l-inizjattiva vera. Morna l-qorti. Ġi ministru tal-Labour u ġol qorti ta' nidaqqa ta' Polli li ġol qorti. Il-pulizija, di importanti, u għalhekk niftaħ il-ħażin. Il-pulizija taffu kontra minn ħadu l-azzjoni kontrija li qlajt id-daqqa ta' Polli. Lejn kun saqsi, f'daw id-daqqiet li qlajna, il-pulizija fejn kienu? Nista' ngħidlek jien. Fejn kienu? Nista' ngħidlek jien. Dawk il-pulizija li sawtuk fosthom ingħataw promozzjoni taħt il-Partit Nazzjonalista. Ħanem dawn minn hemm. Ingħataw promozzjoni taħt il-Partit Nazzjonalista. It-tieni, it-tieni, għax issa kollox jiena, jiena mhux fuq il-Partit Nazzjonalista. Imma ħu paċenta ġew. Fuq mentali daqqa ta' fuq, ministru. Ministru qed ngħid. Kien għalija tu kont jiena politikament għandi s-saħħa u tiġi tgħidli toni xi ħadd tani daqqa ta' fuq. U jintaf li nasal biex nagħmilha, ngħid l-għagli minnu ħalli issa stess jiġi dismissed. E permetti xejn wezz. Però se ħanajt waħda, xissa mussew. Jiena waħda mill-affarijiet l-aktar iddejjaqni u ktibta kemm il-darba. Meta aħna żewġ partiti ħanibdew nieqfu nissuttaw il-xulxin bl-istorja. Għax it-tnejn għandna x'nitfgħu il-xulxin. Intom għandkom x'titfgħu lilna u aħna għandna x'nitfgħu lilkom. Jiġri, jekk kan qgħod ngħidilkom, tikkundannaw intom lill-fundaturi tal-partit tagħkom illi ma rridux li kull persuna jkollha vot. Intom tikkundannaw lill-fundaturi tal-partiti tagħkom li ma rridux illi n-nisa jkollhom vot. Intom tikkundannaw mela di mhux xorta ta' violenza. Ippermettili, ippermettili, mela di mhux xorta ta' violenza. Violenza istituzzjonali, da biex ma nsemmix ħafna fred aktar ta' l-attentat taqtil fuq Strickland. Il-gideb li għattu fuq il-Partit Kostituzzjonali, il-legamenti u il-rabta li kellkom mal-Partit Fasċista ta' Mussolini, hemm il-filmati ċar, mela, hemm il-filmati ċar, però l-aktar ħaġa waħda issa ngħidli. Inti aħna wara li reżenjajna. Tiftakar? Niftakar, niftakar. Tiftakar ġar wara li reżenjajna aħna? Nista' nitkellem ġara kienar, jekk tieni permess kif kont involuti jiena wara reżentajtu inti u Toni Abe u Enzo Mintoff. Jiena taf min intaqa' magħna wara li reżenjajna. Żgur naf li intaqa' magħna. Kont magħna waqt li kien nitkellem. Jekk kont magħna waqt li kien nitkellem. Inti qed titkellem. Kont magħna waqt li kien nitkellem. Żgur li kont preżenti. Fil-kamra magħna. Le, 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 jiena kont preżenti għal diversi laħ. Jekk trid. Jekk tridni. Jiena għandi hemm da problema bil-permess tiegħek u ta' Enzo Mintoff. Niżvela l-involviment tiegħi. Meta inti u Enzo Mintoff irriżenja, jekk tagħtini il-permess, jiena lill-poplu Malti għax jiena raġel. Jiena raġel u qatt ma ngħatajt il-kelb. Jekk tridni, nagħmilha, nagħmilha. M'għandi ebda problema aħna għamilna kull sagrifiċċju possibbli. Anki kien hemm suġġerimenti li għalina ma kinux aċċettabbli. Għaliex aħna dakinhar meta għadna li l-Partit Laburista fl-1989 kien hemm elementi u ma kienux fil-maġġoranza tagħhom, kienu fil-minoranza tagħhom. U forsi l-iżball tal-Partit Laburista kien dan, kif anki jgħid ukoll waqt li hemm id-dokumentarju għaddej. Qala lin ospitieri, il-Partit Laburista mhux kien jibgħat in-nies biex ikissru jisawtu. L-iżball tal-Partit Laburista sfortunatament kien u nawgura li ma jerġax jasal dak il-mument palmu wasal fuqkom tiġa ma tistax issibu tarb ta' korruzzjoni, m'għandkom ebda kontroll fuq intom bħalissa. Konkludi, Toni. Lejn, il-Partit Laburista, ejwa, kien tilef il-kontroll fuq xi ħut fil-partit. U konna, kemm il-darba konna mqumu ngħidu, il-demokrazija, u naqbel miegħek hawn, il-demokrazija, jekk irridu naħdmuha sew, ma nistgħux inħallu nies
u manniex nippermettu nisaktar aħna fis-soċjetà li b'xi mod titterrorizzaw il-ħaddi. Okej, ma ħanna qodi biċċa diskussjoni fuq il-vjolenza. Ma tajtix il-permess għal Muhanna jċek. It-tieni ħaġa fuq il-kwistjoni ta' list of guns u mhux list of guns. Bir-rispett kollu, jiena ġenajt jiena ma naqbilx bil-kwistjoni ta' dnub il-mejjed, jiena ma naqbilx mal-kwistjoni tal-intedet. Il-papatija kien favura. Biex nitkellem għall-papatija, da skew il-ġimintu fitkellem għall-government. Però tajja fitajdu l-amina. Jiena qed ngħid. Jiena qed titkellem fuq jiena qed titkellem fuq il-pożizzjoni, qed titkellem fuq il-pożizzjoni tiegħek. Li hu żgur però illi b'Gonzi ħa nuża l-espressjoni Maltija. Min tof sab kappell jiġih. Meta ġi isqof iktar dajjef minn Gonzi, min tof ir-rombla minn fuqu. Jien nistieden il-min qed ngħid għall-isqof ma jċieqa, jien nistieden in-nies. Iġi qed tgħidu dajjef. Jien qed ngħid fil-konfront ta' min tof. Il-mod, il-mod, kif min tof? Kif kien jindirizz jiena nistieden in-nies u jiftakru u jaraw il-gazzetti u d-diskorsi, kif kien jindirizza? Kif kien jindirizza biss lill-isqof ma jċieqa du minnkum intof huwa biżejjed biex tinduna kif Mintoff irrombla minn fuq il-Knisja. Il-missjoni ta' Mintoff kontra l-Knisja bdiet fis-sittinijiet, laħqet l-apiċċija tagħha fit-tmeninijiet taħdom Mintoff. Mintoff baqa' Primi Ministru l-aħħar gwerra li jagħmel Mintoff bħala Primi Ministru, għax ħafna jgħidu Karmenu Msud Bonniġi, il-gwerra tal-żkejjel privati, Primi Ministru kien Dom Mintoff sal-85. U l-ġlieda tas-sittrid kompliha sal-85. Fil-waqt li rid jagħlaq l-iskejjel tagħna, l-iskejjel tal-Knisja, l-iskejjel tas-sorijiet, Dom Mintoff tajjeb, taf x'għamel? Bat il-lulidu, skola privata l-Ingilterra, skola privata tas-sorijiet. Tista' timmaġina jagħmel gwerra biex jagħlaq l-iskejjel tal-Knisja. Gwerra biex jagħlaq l-iskejjel tas-sorijiet f'Malta. Gwerra biex jagħlaq sptar tas-sorijiet. Konkludi Beppe? U mbagħad fl-istess ħin il-kandidat tal-star candidate tal-Partit Laburista li ma ġitxaw il-lejla tindbat. Skola privata tal-Knisja tas-sorijiet l-Ingilterra. Danu Dom Mintoff. Ok, Wenzu, imma nalqu sa fuq il-vjolenza x'għandna interdett, għandna naf affarijiet. Mhux se noħorġu għamej. Il-ħabibti, Beppe, mingħajr ma jaf. Waħda mill-wegħdiet importanti tal-20 punt tal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista fis-87 kienet illi nerġgħu insiru aħwa Maltin. Illi f'dal pajjiż ikun hawn il-rikonċiljazzjoni. Issa li jsir programm bħal dan, jiġri kieku nporġuh f'kuntest li ngħidu li qed nitkellmu fuq mexxej illi ra l-bidu tiegħu fi żmien meta kien hawn mhux dittatura waħda imma tnejn. Nikkontestwalizzah li pereżempju aneddotu li ġieli ntqal però ma nafx kemm jaf fuq. Il-Perit Mintoff kien student il-seminarju. U kien ġej minn familja ta' 10 tnax il-laħwa, uħut minn dawn kienu mitu prematurament, u il-familja ma kellix il-mezzi għalkemm ma kienx laqqas ġifieri dara daqshekk mal-ħajr. Waħda minn ħut il-Perit Mintoff, ġifieri tiġi oħtu l-kbira, kienet waslet biex tiżewweġ u għamlu l-attiċ. U għamlu insomma festin ġifieri ta' dak iż-żmien jaħ morru. L-awtoritajiet illi jmexxu l-kurja saru jafu, għax il-Perit Mintoff kien is-seminarju fuq scholarship, saru jafu illi l-ommu kienet għamlet festin żgħar lill-oħtu, allura kellha minn fejn u allura neħħulu l-iskolarship u dak kellu jmur il-liċeo. Ġifieri illi ikun hemm an extra grind ġej anke mill-passat, irridu nkoll impoġġu kollox fil-kuntest tiegħu. Jekk Malta neħduha bħala waħda mill-ftit kolonji fil-baċin tal-Mediterran, ġifieri li kienet parti mill-Ewropa, koloni Angliża, jekk naraw x'ġara fil-koloni Ingliżi fl-Afrika u f'kontinenti oħrajn. Fil-waqt li kull qatra dem li nxtardet Malta kienet ta' min jikkundanna u kienet żbaljata minn wasal għaliha, kien żbaljat minn wasal għaliha, jekk ipoġġu kollox fil-kuntest tal-ġlieda għall-liberazzjoni mill-madma tal-kolonjalizmu u naraw x'ġara f'pajjiżi oħrajn, ma morrux biss il-botu, naraw x'ġara f'Ċipru. Ġifieri fil-Mediterran bħalna llum fl-Ewropa bħalna. Id-dem li nxtaret hemmhekk indeskrivibbli. Pajjiż għadu maqsum sal-lum. Kolpi ta' stati wieħed fl-ieħor. Aw Malta minkejja li kellna affarijiet li ma kinux aċċettabbli u kien jeħtieġ li jiġu kundannati wkoll.
Ne mux għat jieġu kundannat. Jiena kienet jekk foġġija fil-kuntest tal-ġlieda kontra l-kolonializmu Ingliż pajjiżi oħrajn, hawn Malta kien naġġenna tal-art, anke f'dik il-ġlieda, li ma kienx paċifika. Issa nkwattu tal-argument li semmejt inti anke qed nagħlaq bih. Illi qed x'iġralek dikinhar tal-qorti, jien niftakar kellek kawża oħra li kont irbaħt meta kont arrestat għall-numru ta' ġrani jew għall-numru ta' sigħat, kont irbaħt dik il-kawża kienet kontra. Uffiċjal tal-Pulizija Partikolari, Joseph Sajla, illi għax inti saqsedni, x'ġara dak kienar minn dal-Ministru x'għamlu l-Pulizija, eċetera, eċetera. Joseph Sajla, taħt il-gvern tal-Papa ta' Beppe Fenek Adami, il-Papa ta' Beppe Fenek Adami għandi rispek birle, sewa, xorta waħda, għal kull kontribut u għamel kontribut validu għall-istorja ta' dan il-pajis u nirrikonoxxih. Sewa, u nsellimlu, għalla volem naqbilx miegħu. Sewa, imma jien mhux qed niġġew nonfoħ fuq il-ġamar. Sewa, għax waslet l-elezzjoni biex il-Partit Nazzjonalista jibqa' hemm mal-eternità għax kien hemm merba bolo. Illi tgħidu tiktbu l-istorja minn ġdid. Merba bolo. Intom qed tippruvaw tiktbu l-istorja minn ġdid. Intom qed tiddiskrivu is-snin bħala il-golden years. Dan huwa insult. Insult għal-min eċ, 80-ijiet. Għal-kom biex t-ġo, għal-kom biex t-restaw tajje. Ok, insult għal-kom biex t-restaw. Ok, mela, il-snin ta' d-debra. Nistammeri l-analizi bus tal-istoria li għadu kifamiru. Malta ħadet l-indipendenza fl-1964. U bej l-1964 u l-1971 bdejna minn l-ewwel ngħixu bħala pajjiż demokratiki bi strutturi moderni li kellhom fejn jevolvu iktar, jiena naqbel ukoll mbagħad mal-pass li kien ħadhom minnhom biex Malta issir ukoll Repubblika, jiġifieri huwa pass iktar importanti wkoll, anki ma' passi oħrajn, imma il-ħajja normali u ċivili konna qed ngħixuha. Ma kienx hemm bżonn għax ħreġna minn żmien ta' kolonializmu f'daqqa waħda nibdew bil-violenza kontra xulxin, ma kienx hemm bżonn il-mibeda, ma kienx hemm bżonn dik iċ-ċerta oratorija sfrenata li tqajjem il-qabel il-violenza. Se jkollna ċans. Nista' nitkellem fuq esperjenza tal-familja. Għandik il-permess. M'għandix ċans imma lejhom wara. Nitkellmu wara. Mela, mhux ovvja, mela wara. Nerġgħu niġu hawnhekk Pieru koll irid jgħid xi ħaġa u xejn. Mela, ħanifqu għall-waqfa qasira meta qabel ma nif. U imma għandna hawnhekk tifla jisima Gaja illi marret tieħu sehem il-ħadd l-għadda f'San Remo ħadet semma 48 pajjiż mhux vera, eh? Telha tkanta, tgħidx kemm ċab xpulek hux, eh? U rebħet San Remo din tifla. Rebħet San Remo. Kif ħassejtek dak il-ħin? Gaja. Ma stennejtix għax kollha kienu bravi tfal. Ħafna kienu bravi, ma stennejtix. Ma fraħtu ma ġbik kemm ċab ommok u missierek, u t-Taljani tax kemm ċab ċpula wkoll qegħdin hawn magħna. Fil-fatt, ħa nisimgħu tkanta u tifhmu għaliex Gaja rebħet il-San Remo ta' din is-sena. Fidej Gaja. You've got one night only, one night only.
Grazie. Proset Gaja, kienet qed tkanta live, hawnhekk magħna leħen meraviljuż li ningrazzjawk. Ma nanna teacher li taħdem fl-iskola tal-ħanda hekk qed nara minn hawnhekk sew. Palissa dalgħodu kien hemm attività vera interessanti, kien hemm deputati li kienu jmorru l-iskola temmek, ħames deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra, fatt qed narahom bir-roti telqu minn il-belt, ġew l-iskola u bħalissa għaddejja maratona bi sputini x'qed jiġri lejla. Illum bħalissa għaddejja maratona ta' divertiment, hemm ħafna spettaklu, hemm kantanti li nafuhom il-koll, hemm Jay Enfield, Glen Vella, Enzo Guzman, hemm ħafna ċelebrazzjonijiet dan kollu bilan biex niġbru iktar fondi għal Puttino Cares. Mela, il-lejla tibqa' għaddejja ta' xi 11. Il-maratona fadalla si oħra. Jekk in-nies ħerġin mid-dar bħalissa inħeġġhom biex inaqdu magħna ġewwa l-iskola tal-ħanda li tinsab bħal ormi. Ok, nirringrazzjaw, grazzi li kont magħna Stellina malajr għax qegħdin overrunning. Hello John, hello Melanie. Aħna diġà morna lokalità u issa ġejna dritt hawnhekk ħarrebu xi ħadd mill-istudio. Malajr eħe. Malajr, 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 tajjeb, ħalaslu number, pick up the number. Aħna se morru Toskana in the meantime, għandna vaganza vera sabiħa likom. The number 29, minna the number 29. Ejja l-għunek, sakke minna Signora, għajdira xrepet. Il-bak vaganza fit Toskana maħna, ħamorru ġo farmhouse vera sabiħa, u se namlu erba tijim, relax u nżuru postijiet vera sbiħ. Fej morru Firenze, Siena, San Gimignano, Volterra, lessi ruħen għal vaganza mill-isbaħ maħna. Imma Peppi, mux ġikbis, ħajkun hemm John maħna, il-life coach tagħna li wkoll ħajjatina naqra tips kif għandna nixu ħajjaħjar. Kull ma tridu tagħmlu ipparaw xarabank għax aħna lesti minn hawnhekk ġejn id-dar tagħkom. Ok, ċabċib għax daw kif jisimgħu li rebħed dik, l-oħrajn jibqgħu hemm għax jgħidu marbaħċi, mistaħaqqa ċabċib għas-sinjura nawguralkom. Ħanifqu għal-waqfa qasira. Meta niġu lura għandna diversi filmati ta' anka l-istorja, diversi filmati mill-film. Illi nirrakkomandalkom illi tmorru taraw ħalli mbagħad tagħmlu ġudizzju intom dwar dak li qed jingħad hawnhekk il-lejla, il-film qiegħed is-St. James palissa Cavalier. Meta niġu lura se jkollna wkoll magħna lil John il-Cowboy u aktar affarijiet għalikom bqgħu hemm. Square Matter Day. First floor. Tista' tara ġiet kbira hekk fejn bej il-ħġieġ u l-arq tarbija tgħaddi, tifel jgħaddi, jibqa' niżel isfel jiġi s-suffett, għandek solar l-isfel, dejjem tistab fejn lift number CP41. First floor. Nixtieq li nimmarkaw ġurnata storika il-ġimgħa l-oħra fejn kellna il-Kumitat tal-Kamra l-ewwel darba. Illi bdej jiġi streamed live fuq l-internet u aktar tard se jkun hemm ukoll il-Parlament kienet ħaġa li ipropona Dr. Franco De Bono flimkien mal-whip David Aġġusu Ġew Mizzi u naħseb li tajjeb li nagħmlu ftit PR għalih għaliex jien segwejt għad-diskussjoni kienet vera interessanti illi n-nies jibdew jidħlu u jaraw live issa din id-darba li d-deputati tagħna jiddiskutu. 2249 ħadet tkun humana fis-sala ċe mplunna min ikun fis-sala jidħol biċ-ċans li jirbaħ vileda Easy Ring and Clean Fire Extinguisher mingħand Air Anti-Fire and Security voucher għal pizza għal tnejn mingħand Sardinella, voucher għal pizza għal tnejn mingħand il-Fortizza, Platero fl-Ixkun imbit mingħand ta' Cardona Wine taħal Ormi, Cinema Tickets mingħand Embassy Cinema Stalbert Valletta, prodotti Derma Stir u darba fix-xar għandna dak il-laptop hekk sabiħ illi huwa mill-aħħar mudell mingħand il-Notebook Center ta' San Ġwan. Grazzi Notebook Center ta' San Ġwan. L-ewwel sitta li jċemplu issa biex jiġu fis-sala żgħażagħ jirbħu biljett tal Boogie Night li se jsir fit-2 ta' Ġunju l-MFCC. Tistgħu tibħu u teħdu magħkom anzi 10 euro voucher mingħand il-Kingfisher Restaurant, 5 euro voucher mingħand Ġarra Dine Wine Cafe tal-Ormi, 5 euro voucher mingħand Drifter 24 Hour Cabin Services Coaches, Candy Gel Laundry Detergent mingħand Price Bakers Limited, Intensive Hair Treatment jew Eyebrow Tinting mingħand Posh Hair and Beauty ta' San Ġwan, Hair Treatment mingħand Hair Gloss tal-Ormi u Upper Lip Hair
l-mover minant il-Beauty Team, nixun ringrazzjaw Redisin Blue Resort San Ġirjan, James Caterers, Vortex, Domestika, YTC, Drifter 24 Hours and Minibgas Service, Peppies, Peppin Transport, grazzi del Peppin Transport, Koplejt l-kod nal-mul dan, Geisha Garaz, www.agendamolta.com, ma jimpreċin.eu, Gino Taħal Ormi, Eco Pew, The Notebook Center ta' San Juan Schumar, u Energizer, Rex Cleaning, Dinatura, Candige, Ice Watch, minat l-Official Retailer Classic Jewelers, Crosscraft, Dermastir u Veleda. Mela, nilqaw mana sinjuri l-Johnny il-Kajboj, għawnek, għabel ikomplu il-diskussjoni. Hello, Peppi, how are you? All right? Everything okay? Bl-Inglis, tħaltin, raġun il-lum. Of course! Għax ħanajlek, Peppi, meta l-ġimgħa l-oħra sewwa kellek hawn il-Everest Bartolo sewwa, kien qiegħed għawet jitkellem u beda jgħidilna fuq kemm għandna bżonn nitkellmu iktar in English. Jiena oġbitni l-idea ta' Everesto, għax issa Everesto ħanajlu, jiżawa, u ħanibda nitkellem in English. Ejja, ejja, imma, ifimni, għawnek program bil-Malti, hu paċet jitkellem bil-Malti, tajja. Ejja, ejja, imma smani Peppi hija, jekk il-proposta sewwa ta' Everest li jilek boġbitekx. Imma ħanajlek il-Joseph Muscat, mux tal-li oġbitu, tal-li Joseph Muscat issa d-deċida lil-meeting sewwa tal-progressive, tal-progdal, somma tal-plan, nisur għet jitkellem Joseph, ħajamilom kolla in English sewwa, ħajibda jgħamil li speeches Joseph, kolla in English. Interessanti dil-idea, interessanti. Vera interessanti. Stanna sa kem tisma l-Anġlu Farrugia jitkellem bl-Inglis, u madajni kem ikunu interessanti. Ok, eja bizzejet, Johnny, għax tal-li. U drittara, somma l-Rejat Soppardi, somma n-immaġinaħ jinqabel il-meeting il-Rejat Soppardi, jilqal il-nis jgħidilom, welcome on the stage, the almost prime minister, Dr. Joseph Muscat. Muscat. Għax bl-Inglis Muscat, so. Insomma. U mbattit taral Joseph Muscat, jamel l-speeches bl-Inglis jgħidilom, Malta first, before everything. Tajba, tajba. Umbad jajdilom love Michelle, cause Michelle loves you, love you. I warra, tissa bizzejet, ma' mxal fejt itħol. U smajt jena zawalli anka l-Labor, ħajamlu il-program t-sawwa ħajamluħ bl-Inglis. Infatti ċabu wahda mill-Amerika jana di biex tamlilom il-program bl-Inglis. Jana, t-tifla ta' mintof, jana. Jana, t-tifla ta' mintof, inti ta' falfej il-jana. Semmija Jana! Għalfej? Għax minn tof Jana! Għalajlek id-domki. Ise tikbu l-program elettorali. Bl-Inglis ħajamluħ minn il-program elettorali bomba. U Jana marret kellem il-xi ministru, insomma, għaltlu biex il-program jamilu la bil-kolura. U nsommu għandhom reklami, jina smajt li ta' deserta ta' ċikkolata sewwa, bbukjaw full page reklami. Deserta jina li għal, deserta. Ija għal, ħanajlek, meta għal għetme pina blizzat sewwa, id-deserta minn għal għetme ta' tlaqt jien sewwa mill-iskola. Ija, ija. U laqt nsemmi l-iskola, Peppi, għax inti tħobb issemmi l-iskola, għamilna reunion. Reunion tal-iskola. Ija, ija, ħaġa sabiħ, ħaġa sabiħ. Uġi Tony Zarb, uġi Johnny Bencini, uġi kolla, zammara. Reunion, uġi Tony Zarb, kienu fil-klassi miegħek? Le, ma kienux fil-klassi miegħi, imma Tony Zarb ma li semma l-kelma union, għal-ħajja jiddeffes naqas huwa. U mbagħad kien hemm Joseph Muscat insomma u Franco De Bono għal waqt il-reunion. Ija x'daw kienu flimkien l-iskola. Mela man, u dan semma waqt il-lejla u d-serata Joseph Muscat il-Franco De Bono għamillu lejl sħiħ jgħidlu biex jivvota magħhom. Ivvota magħna u Franco jgħidlu. Oh wej ħallina wej. Ma tixtem minni? Oh, ma tixtem minni. Qatt jgħidlu hekk ejja. U ġbittilhom bil-video bil-mobile ara naqra biċċa ta' video, ġbittilhom. Għandek il-filmat. Għand il-filmat. Fl-istess bank. Fl-istess bank. Kont titkellmu. Konna fi mhux ħażin, konna. Kont titkellmu fuq il-politika jew. Ma tantx. Ma tantx, ma tantx. Issa taqleb magħna allura. Issa taqleb magħna allura. Jo, elefin.
Esklusif, eh? Esklusif, jina ġurnalist bomba ġej minn bat nġibu x-xaraba. Il-lejl kollu jgħidlok biex jifvotal u ma tarax Franco De Bono, nazjonalist. Daqs kemm hawn nazzjonalisti Malta, hawn dexu kemm hawn għal-tlet darbitu nofs. U ma tarax ħajvota mal-Labour sewwa. U issa fuq li għamlulu għamluh kuntent il-Franco De Bono għax issa għamlulu ġurnata memorabbli. X'kienet? Dilja dak kemm issemmin tisewwa li qed jagħmlu live streaming minn ġol-Kamra tal-Parlament sewwa biex tara l-Parlament u l-membri tal-Kamra tal-Parlament fuq l-internet ma jkollokx tagħmel. Mhux idea tajba li tara l-Kamra tal-Parlament. Biex qed titħaġ, John? Biex qed titħaq, jgħidli biex qed titħaq. Għax ma lajlek bab biġna t-luħada sawa, dak konna jina u Mary Jane. U għattila t-laqna għal-barra, Mary Jane sawa, xonu għatna għara il-membri tal-parlament minn ġol kamra xinu ma jgħamlu fuq l-internet. U xkin tħel, għed sawa Mary Jane. Bdejt nara wieħed minn daw il-films fuq l-internet ta' fenti. Daw il-films daqsxejn. U daħlet qalt li wa ja Maħmuġ, pum fuq rasi! Qalt li hekk kul-kamra pant tal-parlament qed tara! Qalt la Mary Jane naħseb tal-internet daħlu ġo xi kamra oħra! Sinjuri, John il-Cowboy! Iddiskutejna l-internet. Għana raw da xej dan il-feature dan mill-biografiji li jisir fuq TVM dwar l-internet. Għara. Dan wieħed mill-pitazzi ta' Mintoff l-istudju tiegħu għall-Parit. Qabel mal l-Università ta' Malta u ta' Oxford fl-Ingilterra, Mintoff kien jistudja s-seminarju. Jiena nemmen li qed kien hawn wieħed mill-leaders tal-ħsibijiet li kien influenzat intimament ġo fih minn xi ħadd, da xi ħadd kien għal Karl Marx bħal mualina Kristu li ġie qablu. Qabel Mintoff sar Prim Ministru fl-1971 huwa u l-partit tiegħu għaddew minn ġlieda ta' 8 snin mal-Knisja. Kienu żminiet hekk ta' isterja totali. U anke taqra l-posters li kien hemm dak iż-żmien, Mintoff qattil tal-irwieħ. Mintoff jiġi binġuh bħala x-xitana aħmar bil-qrum. Jiġifieri mass isterja. L-internet kien ġi wara li l-Partit Laburista kien ippubblika dak li sejjaħ policy statement li fih saru akkużi seri dwar l-Arċisqof partikolari bħala kollaboratur tal-forzi koloniali fil-pajjiż u għalhekk li l-Arċisqof qed jaħdem kontra l-interessi nazzjonali. Membri tal-eżekuttiv li kienu qalgħu internet ma setgħux jiżewġu normali. Kien hemm ġew mikallef Stafrax iżewweġ fis-sagristija tal-Knisja tar-Rabat, kien hemm il-ospiterja iżewweġ fis-sagristija tal-Qormi u kien hemm ġew Rizzo. Tiġi matwara ħarġet id-dikjarazzjoni tal-Knisja wkoll li kull min ikun membru tal-Partit Laburista min jikte fil-gazzetti tiegħu. Jikteb, jaqra, ibieħob, eccetera, eccetera, kienu qed jagħmel dan taħt nduq mejjed. L-elezzjoni tas-62 kienet nduq mejjed, li tivvota Labour, kollha nagħmlu mass meeting insomma u minkejja li kien hemm id-dub il-mejjed, ivvotaw Labour, għad niftakar preċiż, 51,000, 51,000. Mhux tabxej konna ngħidulhom. Is-soldati tal-azzar, għax ikkun dannat, ma ħallux tidħol l-Knisja. Hekk taqra l-ħesin jistuk, ġob xejn. Kulħadd
kien hemm ukoll illi ma konniex nistgħu nindifnu fil-postijiet sagri, fil-ċimiterju normali, tantu hekk illi konna nindifnu daw kollha li mietu waqt il-perjodu tal-interdett u li kienu jipprofessaw it-twemmin laburista u jaqraw il-gazzetti laburisti, ecc. Dawk kienu jiġu mitfuna f'parti minn parti mhux sagru tal-ċimiterju konna nidulu l-misblada. Mela, il-kummenti ta' Pierre ħalli jgħat emmek. Għajdin la Pierre. Is-sittu tal-akkużat. Le, akkużat le. Le, l-għunet, ċeveċ ħagġa minn antijadna xie tri minn l-avukat, jow ekk, jow ma s-sanċ. L-avukat, għaw, kiteb li u jinktib l-lura, ġvi, għasek kollox, għamin. Ma reġax, għara li kiteb l ma reġax kiteb li ma nafx. Ok, orajt, il-kummenti għad? Le, l-għornet nishtiq najt li diskussjoni hija pozittiva, importanti li niddiskutu dwar il-passat tagħna. Joħroġ biċ-ċar għalija li jataw. Joħroġ biċ-ċar li hemm weġat li ma ġewx bl-Ingliż ngħidu acknowledged. Ma ġewx indirizzati tul l-istorja ta' pajjiżna. Miż żminijiet ngħidlek kważi anke mit-tletinijiet u l-erbajnijiet, imma ħanuħdu l-interdett pereżempju s-sebajnijiet tmeninijiet. U di ħaġa għalija li laqtitni, għax meta jiena ħriġt fit-toroq nitkellem ma' nies u dort it-toroq tal-Born, l-Isla, l-Belt, tas-Sliema, Awra ħall-ġdid, li laqtitni li ovvjament l-imħabba li għad hemm għal Dominku Mintoff. Imma l-ħaġa li laqtitni li żjed hi li l-biża' tan-nies li għad hemm sal-lum 35 sena wara biex jitkellmu. Jiena l-ikbar problema li kelli kienet biex insib in-nies biex jitkellmu u jgħiduli storja tagħhom personali għax jiena l-film huwa bbażat fuq esperjenzi personali. Realtajiet personali fej ma tistax tixħad int jiena hekk inweġġak. Ma nistax ngħidlek li ma weġġajtx hekk int tweġġa'. Le, xtaqt ukoll ngħid. Għax di importanti li kif jgħidu bl-Ingliż we acknowledge the past. Ok. Għax qalu għax noqogħdu nwaqbu l-passat fuq. Hekk ma naċċettawx x'ġara u x'ma ġarax, se nkomplu sejrin hekk, qatt ma nimxu l-qudbin. U importanti li jkollna diskussjoni, ħaġa wkoll li xtaqt inżid, għax hemm kritika, hemm l-ewwel nett, hemm ħafna nies jikdbu dwar il-film mingħajr ma rawh. Ma nistax nifhem kif inti tista' taddi opinjoni jekk ma tarax il-film. U li għajdu li propaganda nazjonalista. Di assolutament ma naċċettaħħiex, jiena bniedem naħdem fil-qasam tal-film, bniedem indipendenti, propaganda nazjonalista mhijiex għax kieku naħseb kienet propaganda nazjonalista, l-interdett laqas kont nikkunsidraħ. Kont nagħmel film jibbaża fuq is-sebajnijiet u tmeninijiet u daqshekk. Ok, ringrazzjak. Ok, mela. Il-ħajja hekk li kien hawn waqt li kien hawn Mintoff, kif kienet ukoll? Ħanibdew nitkellem. Ħanitkellem fuq il-perception l-ewwel li bdejna niddiskutu. Jiena ħajkolli naqlaħħa di storja li għaddejna l-familja tagħna minnha. S'intendi tagħna ma spiċċaġġ fuq il-medja għax in-nannu tiegħi ma kienx Member of Parliament. In-nannu tiegħi Carmelo Gatt u n-nanna tiegħi Sera Gatt mill-Mandraġġ. Meta waqa' l-Mandraġġ il-Belt tela wara kien waqgħu Mintoff fil-Mandraġġ. Mbagħad tela gvern nazzjonalista u kienet proċedura li jitrasferxu n-nies li jkunet jitwaqalhom il-post għal blokk il-ġdid. U ġej mqassam in-nannu n-nanna bi tmien tidfal ingħataw il-post il-Mandraġġ St. Patrick Street. Ġimgħa wara li kienu joqogħdu fih dal-post taħt gvern nazzjonalista, parti mid-demokrazija ta' dak iż-żmien. Ġew
tawhom karta u żgumbrawhom il-barra. Barra it-triq. In-nannu, in-nanna u tmien tit-tfal. Waħda mit-tfal kienet il-mama tiegħi. U meta xi ħadd ta' opinjoni nazzjonalista mar jaqbes għalihom mal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien, ir-risposta kienet fejn joqogħdu dawk ma joqogħdux dawk. Għax in-nannu tiegħi kien ħaddim laborist jerfa' l-faħam mal-forzi Ingliżi. Kien hemm Mara Gentili, Ġanna kienet midwife, Ġanna l-qabla u tagħhom kamra li n-nanna u n-nannu tiegħi bit minn titfal u għamlu xar joqogħdu ma Ġanna l-qabla, n-nanna u n-nannu tiegħi. Hemm sfortunatament imbagħad ingħataw post ieħor minn hawn minn hemm. Ħadd sintendi mqabes għalihom ma kien hemm l-ebda drittijiet. Sfortunatament ftit wara n-nanna mietet, mhux se ngħid konsegwenza ta' hekk għax bħala tabib inkun qed niżbalja, biss in-nanna u ħallit in-nannu bit minn titfal, il-mama tiegħi kellha titlaq mill-iskola biex tkompli il-friq dik parti minn issa. Meta semmejtu il-Monsinjur Monsinjur Arċis of Merċiqa, jien naħseb Monsinjur Merċiqa ġi xa tajjeb. Għax Monsinjur Merċiqa ma komplix konfront iżda ġab laqda u mhux tkompli bl-interdet, kieku għadna bl-interdet sissa, sa kemm spiċċa. Malajri, madja, fuq l-interdet ġa tkellim, naġveri. Għax illi l-Is of Merċiqa għamel ħażin. Ħallih jirrombla minn fuq. Min tof ir-rombla minn fuq l-Is of Merċiqa. Min tof għamel gwerra kontra il-Knisja sal-aħħar ġurnata li dam Prim Ministru. L-apice tal-gwerra ta' Min tof kontra il-Knisja intlaħqet f'Settembru tal-1984 xarrej qabel Min tof xarrej qabel Min tof spiċċa minn Prim Ministru. Fl-interess tal-Partit Nazzjonista għajtek ta' fal-fej. Huwa fl-interess. Għax hija dejjem intużat il-Knisja biex tagħmel parti mill-ġlieda. Dajli xi il-kritika tiegħi fuq il-Knisja għal dawk iż-żminijiet. Gonzi kien komdu dak iż-żmien. Il-Knisja ġiet ikkundizzjonata. Għax kien ikkundizzjonata mis-sittinijiet. U meta bdew isiru l-atroċitajiet, meta bdew jinqatlu n-nies, meta bdew jissawtu n-nies, meta bkien isir atroċitajiet ġimgħa wara ġimgħa, sena wara sena, jiena l-tema tiegħi fuq il-Knisja li dak iż-żmien il-Knisja iva naqset. U naqset għax kien ikkundizzjonata. Okej, il-ħajja, qiegħed kien fuq il-ħajja se jerġa' naqdu fuq il-ħajja. Fuq il-ħajja ħamolu għal. Nixtieq ngħid xi ħaġa fuq l-internet, mhux fuq l-internet. Ġadna fuq l-internet. Forsi ftit jafu u jinsew li min tof il-kwistjoni kellu mal-Knisja hija kwistjoni ta' partit sekolari li kien qiegħed jipprovi introduċi drittijiet ċivili sadekinhar ma stajniex minħabba r-repressjoni sfortunatament soċjali li kien hawn. Min taf kellu waħtu soru li meta tqaddisa fil-fema tiegħi. Kell ħolħuħ kien qassis li żgurda marja tibda ħsara lal il-ħuħ u lill-oħtu. Jien niftakar darba meta ħadd il-min tof biex jara l-kormin u fsud bonniċiet nitkellmu xi tmien snin ilu kont miegħu fil-karrozza. Waħda mill-affarijiet li staqsini kien jekk hemm minn ġballa ma ninsija qaddi jiena. U waħda mill-affarijiet li qatlu hemm xi raġuni għalfej m'għandix jien. Mux tal-li għalli hemm xi raġuni, għalli għalla ħares inti ma tagħmilx balla, għax kieku inti ma tistax tkun politiku tajt, però ħaġa waħda biss se tngħid, fuq il-ġdida politiku reliġjuża. Aħna semmu l-interdett tas-60s, kien hemm interdett ieħor qabel ta' tletinijiet, kien hemm l-isqof Karwana u dak iż-żmien l-isqof Tawdex kien Gonzi. U dakinhar għaliex kien hemm ieħor bħal Min tof kien jismu Gerald Strickland, u dakinhar kellu l-Pawlu Boffa miegħu li kien raġel twajjeb u tal-affarijiet tiegħu. Dakinhar il-Knisja għal xi raġuni wkoll imponiet l-interdett u l-min jivvota ta' Strickland kien jagħmel dnub taf min kellhom sieħeb magħhom qed ngħidha bil-fors hu għalhekk niddejjaq nogħdu nissuttaw fuq xulxin għax kulħadd għandu xi jgħid li l-Partit Nazzjonalista. Però ippermetti li din. E però fis-sittinijiet issa di importanti il-Knisja ridet mhux biss toħodha kontra il-Labour Party. Ridet toħodha wkoll kontra l-Partit Nazzjonalista. Ħalli nagħmluha ċara. Ħalli ħadd ma jaħseb li l-istorja kif qal tajjeb hemm immaġini fl-istorja din irrattifikawha. Però x'ġara? Ġara hekk. Jekk intom taqraw il-ktieb ta' Henry Frendo fuq il-ħajja ta' Borġ Louvier, joħorġu ċertu dokumenti hemmhekk li huma importanti. Għax aħjar tissieħeb mal-Knisja għax temmen fiha, milli biex tuża. Dik l-ħaġa tista' tagħmel.
Meta l-Partit Nazzjonista beda jintebaħ li ħajkun hemm il-partiti tal-ġunda, dak li kien jgħidulhom tal-umbrella, undunaw lill-Knisja wkoll qed tipprova tagħmel ħsara l-Partit Nazzjonalista. F'reżoluzzjoni tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Nazzjonalista, fosthom firmatarju kien hemm il-Papa Tiegħek, kien għadu Żahid, avukat, daw iddeċidew hekk. Aħna ma nistgħux ma nirbux fuq il-karru tal-Knisja. Isir meeting ir-raħal ġdejt. Biex jiċċelebraw kien hemm Pius. Permettini, x'importanti. Importanti. Biex Pius xi storja. Biex Pius Piteri dak iż-żmien kienet imexxi l-ġunta. Biex jiċċelebraw l-enċiklika ma' Teret Maġistra. Dakinhar marrilhom Borċluvir mingħajr ma kien mistieden. Telalhom fuq il-palk u dakinhar Borċluvir opportunistikament, mhux għax jemmen fil-Knisja, ħass li għandu jagħmel użu mill-Knisja u endorsja il-politika fil-fema żbaljata ekklesjastika dak iż-żmien. Fi għandek laburisti sal-lum għadhom semma il-memorja kollettiva. Iġorru li sfreġġu magħhom. Però ippermetti jgħid. Konkludi, ma jfajmu l-oħrajn. Paċenza waħda bija biss. Il-Partit Nazzjonalista m'hemmx fil-Knisja però uża. Il-Partit Laburista kien mill-ewwel li l-Knisja qalha jien da s-sitt punti nemmen fuqhom. Jien ma nistax naqbel miegħek billi inti timponi rida tiegħek speċjalment wara l-integration. Għax tisqof Gonzi ħareġ, beda jibżol li Malta ssir protestanta. Hemm differenza kbira. Tony, konkludi, ma sax ikun ħaġa. Din għat-tilwima politiko-reliġjuża, mhux Malta biss seħħetha. Ok. Guarneschi, Don Camillo Peppone, kien jissimbolizza il-Demokrazija Kristjana u x-xellugin. Franza din il-ġlied għamluha. Il-Ġermanja din il-ġlied għamluha. U sallum intom, għadkom tiġġustifikaw soċjetà medjovali, għaliex Mintoff dak iż-żmien u Borċluvir kien jirrikonoxxiha, ħana mela ċara ta' bej Mintoff u Borċluvir ma kien hemmx dak l-antagoniżmu li jmexxu ta'. Anzi ħana mela ċara wkoll. L-aħħar mexxej sekulari u l-uniku wieħed li kellu l-Partit Nazzjonalista, sekulari ġifieri jemmen fid-drittijiet ċivili, kien George Borċluvir. Dawk li ġew qablu u dawk li ġew warajh ħaltu reliġjon mal-politika. Ok, nirringrazzjak. Mela, mela, mela. Il-ħajja ħallim u l-naraw li tal-gvernijiet. Il-ħajja fizmin. Tit episodi fuq il-ħajja jina battuta zaħira jina George Borċluvir niftakru wkoll. U jekk kien hemm persuna li marriet li bebda mod il-Partit Nazzjonalista jkun b'xi mod dominat mill-Knisja kien George Borċluvir. Sarraħ rasi. Però mbagħad uża, eh? Uża kemm fela. Mhux kwistjoni ta' uża. Ara aqra l-istorja sewwa sewwa ħafna episodi. Il-ħajja kif kien. Serraħ moħħok Franz l-istorja ma sewwi. Fuq il-ħajja tan-nies. Serraħ moħħok. Għax inti qed titkellem fuq drittijiet ċivili, tajje? Jiena nixtieq iva nagħmlu analiżi li taf tid drittijiet ċivili oħra. Drittijiet soċjali wkoll, eh? Drittijiet soċjali. Soċjali wkoll. Mela ħalli nagħti. Nistgħu mhux wieħed titjier issa kien smajt l-istorja kollha. L-istorja ta' Malta skont Tony Abel. Issa. Ħa nagħti skont Henry Frendo. Skontajtu biċċa żgħira. Franzi. Miktieb voluminus. Inti taf li kien hawn daw il-liġijiet kollha se nagħtik ftit ta' li saru fi żmien Mintoff bħala Prim Ministru. Mela l-emenda tal-liġi tal-istampa biex ikun ħafna iktar diffiċli il-ġurnalisti jaqdu dmirhom. Il-teħid komplut mbagħad bliġi wara tax-xandir. U x-xandir kien sar strument ta' propaganda kuljum. Kif inullum ukoll? Il-propaganda. Kif inullum mhux illum? Kif inullum? Illum ix-xandir huwa mifruq għall-opinjonijiet kollha. Kif inullum? Iż-żmien Xandir Malta isem Edi Fenek Adami il-Papa ta' Beppe kien ipprojbit. Laqqas tista' semmi ismu. Laqqas tista' semmi ismu fuq ix-xandir. Kritikajta dik. Kritikajta. Mela kritikajta. Kien il-Papa Tiegħek. Ħan semmilek. Watani kien il-Papa Tiegħek. Mela ħan semmilek oħra. Ħan semmilek oħra. Anzi, għamilt ħafna. Ħan semmilek oħra kif kuna ngħixu dak iż-żmien. Tafu liġi oħra. 1978. Ħan ngħidlek x'inhi isim għal-liġi. Liġi dwar l-użu ta' ċertu kliem. X'kienu daw il-kliem? Tibda taħseb li għaw xi liġi oħra issa fuq il-klim ħażin. Ma kienx fuq il-klim ħażin tagħti. Di kienet liġi biex tagħmilha illegali li tuża l-kelma nazzjon jew Malta sakemm żballi oħra qablu. Ajwa, mela, liġi oħra biex tillimita d-dritt totali li tista' tmur il-qorti u tieħu drittijiet tiegħek kontra l-gvern. Oħra. Liġi biex kull fejn uffiċjal pubbliku jista' jiddeċidi iva jew le
flok jiddeċidi u jiddeċidi l-ministru. Nagħtik oħra, nagħtik eżempju ieħor. Il-liġi dwar l-intħil barrani. Mela biex inġibu lill-Gaddafi u nġibuh anki Ġotta Arsena u biex jindirizza l-mass meetings tal-Labour Party. Tal-Labour Party. Mhux aħna nistiedu. Mhux aħna semmili. Francis ikkonkludi. Mela semmili, mela semmili. Darba waħda fejn il-Partit Nazzjonalista ġab il-Gaddafi biex jindirizza l-mass meeting. Issa Gaddafi kien jiġi. U jindirizza l-mass meeting kemm irid. Kemm irid. Meta jiena bħala President żgħażagħ ġibt il-Massimo Gorla tajjeb. Tajjeb, il-pulizija għadu wara il-palk. Żball. Lesti biex jarrestaw. Żball ieħor. Żball ieħor. Mela kellna żball fuq ix-xandir, kellna żball fuq l-istampa, kellna żball fuq l-użu ta' ċertu kliem, kellna żball fuq l-barrani. Ma kemm iż-żball nagħmel. Imma mhux tagħmel speaker. Kellna liġi, isma' di, stenda xejn. Kellna liġi, issa stenda xejn. Kellna liġi li ridna nagħtu il-minimum wage minn kien kontra il-Partit Nazzjonalista. Ma kienx hemm wieħed infu ta' favur. Kellna liġi li tagħti d-drittijiet industriali. Min kien kontra il-Partit Nazzjonalista. Kellna liġi li jrid jagħti l-maternity leave. Min kien kontra il-Partit Nazzjonista. Fin-1956, meta l-ewwel darba sar is-Social Security Act, taf x'qal Paolo Borsellino dakinhar? U l-Partit Nazzjonalista? Allora m'anke dudu jef x'għal fi ħadthom ixjuh il-pensjoni. Mhux teġijiet kienu daw. Ikkonkludi Francis. Ikkonkludi. Liġi industriali, mela sew liġi industriali. Ikkonkludi. Ikkonkludi Francis. Kundanaħ da kollu inti. Ħaddiema ta' Telemalta. Jipportet ħalli li nwieġe. Inti qed titlobni nwieġwe. Għamel żball il-Partit Nazzjonalista. Titlobni li nwieġwe. Fejn il-Partit Nazzjonalista xi dritt f'mument ma jkunx irrikonoxxi, da żgur li jkun għamel żball. Imma jien semmi li liġi industriali. Mela, għajt, semmi li. Jien għamel il-fatti. Iva, għamlu żball meta Francis, għamlu żball meta vvutaw. Meta Iva, jew le. Jiena mal-lista tal-liġijiet li għandi hawn, għandi l-liġi li saret ukoll bħala emenda għal-liġi industriali. Fejn id-drittijiet tal-Unjoni taħt il-gvern laburista. Għamil tużbal li konto kontra dan liġi tal-soċjali. Tisma. Għamil tużbal li fejole. Importa tisma risposta. Importa tisma risposta. Mela Franzi. Għax inti qed tipprova, ma tħalli nix nitkellem. Biex tattika sabiħ, għadara partit moderat, progressiv. Issa l-bieraħ kellkom deputat tagħkom għalkom qed timxu b'mod dittatorjali. Kom Marxist anki magħkom infushom. Naħseb qed tipprova timxi. Qed tipprova timxi jekk miegħek. Ikkonkludi. Meta l-ħaddiema tat-Telemalta ħa nitkellmu fuq liġi industriali. Obdew li l-union tagħhom ġew sospiżi kollha. Meta tal-banek. Ħażin. Tajjeb, meta tal-banek. Ħażin. Meta tal-banek. Għamlu solidarjetà magħhom, issospendewhom kollha wkoll. Ħażin. Dik kienet ir-realtà. Ringrazzjakom, ringrazzjakom. Dik kienet ir-realtà. Ħa naraw daqsxejn, għax mhux se ħorġu l-biċċa. Jel Francis, għamel ħażin il-Partit Nazzjonalista. Kontra l-liġijiet soċjali, ivjole. Il-Partit Nazzjonalista. Għamel ħażin ivjole. Il-Partit Nazzjonalista għandu r-rekord ta' kemm kabbar is-sistema soċjali. X'in tagħmel il-label? Kabbar is-sistema soċjali. Totalment fil-pajjiż. Okej, okej. Ħamorru għall-break ikunu magħkom minn ftit ieħor. Kif tista' taraw? Kun biċċa ta' ħofra l-aħar se nżillek tajjar. Kemm il-naħaj 19-il sena dejjem hekk naħbor din it-triq. Potholes jissewwew illum u jintremew l-għada, jinqalgħu kollox bil-maltemp. Tereq siegħek. Inselmilkom u għalġi moħra t-nerġa nżomm l-appuntament tiegħi magħkom. Illum ninsabġu lokalità żgħira, gustuża gustuża, pjuttost filgħoli. Żgur qed tindunaw, qed nitkellem għal Gargur. Mela Ster, fejn ħammurru? Di isma' jna nimxu naqra taraħseb ilha ħjar naqbdu x'imkien għax inkella sieħa jispiċċana ċarabanka. دا
daw ġaqet jaraw xaraban kaxet narom. ħana raw daqxin. Hello? Bil-pajama, nistan kellimkom ftit. Xet tagħmlu? Naraw xaraban. Fis-serjetà, qed jaraw xaraban mhux waħdek hawn qed jistaħbew. Ejja naqdejja, x'ismek inti? Eriku. Mela wasaltu, wasalna wkoll fid-dar tagħkom ukoll. Erik u għandi hawnhekk ukoll u Jackie mela. Jina ejja kamjera żiżwel. Ed hawnhekk biex nagħtikom sorpriża ovvjament l-kontu qegħdin taraw xarabank. Aħna se morru għalija bil-Virtu Ferris dal-waqt. Meta se nkunu qegħdin hemmhekk, se morru nduru ftit għalija waħda sew. Noqogħdu ġo hotel vera sabiħa fil-muntanji. U magħna se nieħdu wkoll did-darba biex nagħmlu naqal iktar interessanti għal kulħadd għandna lil John. John, what's going to happen? We're going to be there. We're going to spend a lot of time getting to know ourselves and learning about some fitness and health and wellness ideas and tips in a great, wonderful place. Mela, tixtiqu xaħat minnkom iġi maħna? Kull ma farlinna namlu, mela, intom lesti xaħat minnkom iġi maħna. Sqallija, kom irritam, xħalsu għada lem u flimkien. Xara bank, oweo, oweo, għadġi Mela, l-ewwel nett għandna stqarrija fuq il-programm tal-ġimgħa l-oħra mill-NNG dwar Joseph Calleja. L-NNG għalulna hawnhekk jixlu kategorikament dak li qalet Grace Borch li t-tenur Joseph Calleja kien issussidjat mill-gvern. Din hija gidba ivvintata biex titfa' Delli Kraf wieħed mill-aktar artisti Maltin li għamlu suċċess barra minn Malta. Illum ukoll qegħdin inqasmu fjura għallum jom u nixtieq il-jum l-om lill-ommi u lill-ommijiet tan-nies li hawn u nsellmu iż-żewġ ommijiet mejta ta' Francis u ta' Beppe li għandna hawnhekk magħna. Sherry's Garden Center ta' qassam fjura għal jum l-om hawnhekk nirringrazzjaw u għandna l-Marty Rivers illi qed jagħmel suċċess internazzjonali u kanzunetta dwar l-om. Nistinnu lil Marty Rivers b'ċabċipa jagħmlilna din kanzunetta nkomplu bid-diskussjoni. You're the one who's given me life and showed me with love right from the start. You've always been my guidance and my comfort. Each day I bless your big beautiful heart. Oh mama, you're the lady blessed by heaven. Oh mama, you're the lady with tender eyes of love. You've been my friend, you've been my inspiration. You were always there when I was so alone. I've cried so many tears the day the angels came to carry you to God's heaven home. Oh mama, you're the lady bless my heaven above. Forever love. Grazie. Grazie ħafna. Nirringrazzjawk Martin Rivers, suċċess internazzjonali li qed jagħmel dan il-kantant. Mela, ħana raw daqxej dan il-feature dwar Mintoff u l-gvernijiet, tliet gvernijiet illi fil-fatt waqgħadhom Mintoff. Araw ftit. Fanqas minn nofs seklu, tliet gvernijiet laboristi ma jirnexxilhomx ikomplu jiggvernaw. Fil-qalba tal-kwistjonijiet li waslu għal tmiem ta' dawn il-gvernijiet dejjem kien hemm Dom Mintoff. Elf 1950.
ja għal-gvern laborista tal-Prim Ministru Paolo Boffa. Ftit xhur qabel, il-Partit Laborista nqasam fit-tnejn. Wara li Mintoff sfiduċa lil Boffa u ħadlu postu bħala mexxej tal-partit. Jien illum forsi inħoss illi għamilt xidlu f'dik in-nar. Forsi qed tgħid ma nafx. Il-konferenza iddeċidiet u qalet il-Boffa jiddispjaċejna m'għandniex fiduċa aktar fik. 1958 Mintoff ilu 3 snin Prim Ministru ta' Malta. Wara diżgwit mal-Gvern Ingliż, il-Gvern ta' Mintoff jirreżenja. Is-sija tal-prova waslet. Il-poplu Malti li fl-imoddi tant iġġieled battalji ta' ħaddieħor issa wasal biex juri li d-dinja jekber u kibirx u sar nazzjon. Biex ikun rispettat minn popli oħra, irid juri li wlest biex il-battalji għad-drittijiet tiegħu jiġġieldhom b'aktar qilla, b'sagrifiċċji akbar u brieda aktar soda milli fl-imoddi kien iġġieled il-gwerer ta' ħaddieħor. Quddiem Alla għandna raġun. Issa sta għalina li dan ir-raġun neħduh ukoll mingħand in-nies ta' din id-dinja. Jekk inkunu ġwejjef aħna jistħuna wliedna u rid uliedna. Illum waslet is-sija meta kull Malti rid bil-fatti juri li Malta għalina tiġi l-ewwel u qabel kollox. Għal kważi 4 snin Malta tibqa' mingħajr gvern Malti u titmexxa mill-Ingliżi. 1998 fil-Parlament Don Mintoff jivvota kontra l-Gvern Laborista ta' Alfred Sant. Jiena qed kontrik toħroġ għax ma kontx sikti u ma kontx naqbel mal-programm illi kellu Alfred Sant. Għajjarun il-traditur ta' Malta, għadu ma' purvaċ sal-lum fiex il-tradit il-Malta. Ok, reazzjonijiet fil-qosor, Beppe? Xtieq ngħid, karakteristika ta' Mintoff huwa li Mintoff mhux traditur ġew, Mintoff dejjem ħadem biex ikun hemm il-partit Mintoff fjan ta' Malta. Mintoff jibqa' mniżel fl-istorja fost ħafna affarijiet ukoll tajbin. Imma waħda mill-affarijiet li għamel Mintoff huwa iġġieled ma taqablu, iġġieled ma kull min ġie warajh. Mintoff iġġieled ma' Paolo Boffa, dawk is-servizzi soċjali kontu titkellmu fuqhom li ħafna minnhom huma tajbin, ħafna minnhom kien diehom Paolo Boffa. Però Mintoff ma ħamilx il-ma jibqa' inxqu iċ-ċentru, iċ-ċentru tal-Partit Laborista li konvertih fil-Partit Mintoff fjan. Mintoff ma ħabilx, min immaġinaw dita, Mintoff jaħtar il-Karmel Mufsud Bonniġi, handpicked, qabdu u għamlu Prim Ministru. Jaddi żmien, u Mintoff jgħid, l-ikbar żball li għamilt f'ħajti huwa li għamilt il-Karmel Mufsud Bonniġi, il-lider ta' warajh. Karmel Mufsud Bonniġi wieġeb l-unika darba li għal il-verità. Mintoff ma ħamilx illi Alfred Sant jiddistakka ruħu minnu. F'smajtux jgħid, jgħid li mwejqa biex ma' l-programm elettorali ta' Alfred Sant. U Mintoff tant ma' ħamilx li l-Partit Laborista biex jinfatam minn dal il-passat li jettajdu li għaglorjus, li baqa sakemm waqa il-gvern ta' Alfred Sant. Mintoff kien konsistenti f'da, Mintoff iġġieled ma' ta' qablu u ma' ta' waraj. Li forsi hemm misperception kbira. L-iżgħar rebħiet li jagħmel il-Partit Laborista elettorali għamilhom Don Mintoff. L-ikbar rebħa elettorali tal-Partit Laborista kienet ta' Alfred Sant meta Alfred Sant iddistakka ruħu minn Mintoff. Dejn hija l-istorja. Ta' fatt ir-reżenja, naħseb dejjem ir-reżenja il-Partit Mintoff, raġuni waħda li qatt ma qatt igran fatt mas-siġġu tal-poter. Allura meta ġie l-ħin
l-inti tara l-ħaġa miex mani ġabli, mux tibqa ġebbida. Waqqa l-boffa u waqqa l-alfrezzant. Għaxin, ma kienx għet jgħamil għal-laboratorju. Ma kienx il-granfat. Ma kienx il-ħattijħor. Ma kienx il-pagonija. Il-saffiċe jisemmi tlet gvernijiet illi twaqqaw. Mux eżatt fuq il-tini episodju il-sema. Tajb li najdu illi fil-58 il-Parlament Malti li ma kienx għal-fatt illi għamel il-rezoluzzjoni Break with Britain Resolution fil 27 ta' Deċembru u allura viċin il-miliet. Għalija dak kien il-moment fejn għall-ewwel darba fl-istorja reċenti ta' dan il-pajjiż kellek iż-żewġ naħat tal-Kamra illi kienu b'mod unanimu qablu ma' din ir-riżoluzzjoni illi nqataw mill-Ingliżi. Jiġifieri dakinhar il-Perit Minto fir-reżenja għax ma setax jibqa' jigverna. Kellu il-problema illi l-Ingliżi kienu għaddejjem bir-rundown, qegħdin jillicenzjaw lin-nies, anki Borċoli Vir kien qabel illi ninfatmu mill-Ingliżi u qabel mal-Break with Britain Resolution. Inkwantu ta' jiena qasid nagħmilhom dal-argumenti ma nkun kostret li nagħmilhom. Illi għax jekk se niddiskutu l-istorja, mhux għax ġej elezzjoni inraħu fuq il-ġamar biex noqogħdu ngħidu dak għamelek u dak għamelek u dak għamelek. U nispiċċaw. Il-Partit Nazzjonalista jirrievoka l-passat kif jaqbillu. Jipprova jwerwer in-nies bil-passat ma rnexxilux fis-96 tal-Alfred Sant wara 9 snin ta' gvern. Tela għax iddistakka ruħu minn Mintoff għalhekk tela Alfred Sant. Fil-mument li l-Lejber iddistakka ruħu minn Mintoff għamel l-ikbar rebħa elettorali. L-ikbar żball li qed jagħmel Beppe. Illi dak li ma nagħmlux aħna niddemonizzaw lill-avversarji tagħna u kontinwament qed jiddemonizza leader illi fil-fema tiegħu huwa parti mill-istorja ta' dan il-pajjiż u li illi noqogħdu niddemonizzaw faċli ħafna niddemonizzaw. U semma pereżempju illi l-Perit Mintoff dejjem qala illi l-mexxejja ta' qablu bil-mod kif qalagħhom. Sewa, il-Perit Mintoff meta ġi biex ma jaqbilx ma' boffa għal-mod ta' kif kien qed jitratta mal-Ingliżi. Id-deċida li jmur qudiem konferenza, b'mod demokratiku l-konferenza ddeċidiet li tisfiduċa lil Paolo Boffa u li teleġġi lilu bħala leader tal-Partit Laburista. Il-Partit Nazzjonalista f'nofs is-snin 70 meta kellu il-problema li Borċoli Vir il-pik tiegħu kien għadda. Ħassew li irdu jbidlu il-leader flok marru fl-organi demokratiċi kompetenti tal-Partit Nazzjonalista ikkonġuraw. Nekonġuraw ġo fitxu bil-moħbi biex li l-Borċoli Vir jistempja mewara darum daku għal-mod ta' kif il-Partit Nazzjonalista jirriżolvi problemi tal-leader. Malaj, għal-finiet storiċi. Meta Eddie Fenech Adami rebaħ il-kontestazzjoni tal-leadership fil-1977, gwi il-Perit Mintoff huwa dokumentat hekk issaqsi l-ministri li kienu preżenti dak iż-żmien, il-Perit Mintoff iffesteġġja fetħu x-xampanja li rebaħ Fenech Adami għax dal-biċċa avukat minn Birkirkara m'għandu ċans jirb inqat. L-istorja u ritmu ieħor. Okej, mela ħanna ċaħat fis-sala. Francis Edison, il-Kunsil Ġenerali tas-77. Il-istorja tagħkom nafa wkoll, mhux tagħna biss naf. Jien qed nirreferi għall-konġura li saret fl-Strada Federico il-Belt fil-75 sentej qabel. Ok, mela ħan nisimgħu. Meta l-konġura minn wara dal-Borċoli Vir biex itajru. Meta Mintoff ikkontesta lil Paolo Boffa maltaqa ma ħadd qabel f'ebda kamra mkien. Ok, mela. Marek mill-ewwel, mara fit-teatru. Is-Sinjur hemmhekk, is-Sinjur. U qabel konferenza maltaqa ma ħadd. Maltaqa ma ħadd, imkien. Ok, mela, is-Sinjur. Le, le, jimporta, is-Sinjur. Ok, għajdinna, Sinjur. Nsemmilkom. Ok. L-ewwel ħaġa rrid ngħidilkom li qabel il-programma konx ġej, għavolja kont f'temp ma' Peppi u ma' ħadd ieħor li ħan iġi biex nagħmel xi intervent. Però wara ftit bdejt nisma' diskussjoni għad irrid niġi għax inħoss li dak li ħan ngħidu huwa veru u dak li ħan ngħidu huwa importanti għall-pajjiż kollu kemm hu. Ok. Malajr imma x'għandna. Skużani Peppi, ma' għalhekk ġejti biex nagħmel dan l-intervent. Iva, iddum xi. Iva, ma tirreponix mhux għandhom żgur. Alright, jien qed nitkellem għal 350 familja Malta, alright, li huma involuti f'dan il-każ, alright, ħan nitkellem fuq istituzzjoni li ħafna minnkom naħseb tiftakruha, in-National Bank of Malta Limited li twaqfet fil-1946 wara t-tieni gwerra dinija u għenet ħafna, ħafna familji, ħafna nies, alright, biex jibdew biex jirkupraw mill-tbatija tal-gwerra u jerġaw fuq isibu saqajhom
u tibda l-ekonomija. Somma dik baqgħet għaddejja għal 35 sena, sakemm minn tof rid jieħu l-banek kollha f'idejh. Issa jiena mhux qed niġġustifika l-għanijiet politiċi, però jiena nemmen li kulħadd jista' jaraf l-importanza tal-liġi, tal-liġijiet li japplikaw kulħadd. Mhux għax inti Prim Ministru jew għax m'intix Prim Ministru allura ma japplikawx għalik. Speċjalment meta dawk il-liġijiet imorru kontra d-drittijiet ta' dak li għażajr. Issa, fil-każ ta' Mintoff, ħafna mid-debattitu huwa li n-nazzjonalisti jgħajru il-Laburisti fuq Mintoff. U viċi versa. Però f'dan il-każ tidher ċara il-problema sejja li għandna fil-klassi politika fejn jitajru xulxin. Però mbagħad ma jagħmlu xejn. In-nazzjonalisti avolja Mintoff għamel li għamel u weġġa ħafna nies għal 40 sena għadhom imdendlin u d-dimirati u ħadd ma għamel xejn. U jiena rrid nifhem kif ngħixu fis-soċjetà fejn ngħidu li hemm id-demokrazija jekk ma nosservawx il-liġijiet tal-individwi. Għax mingħajr il-liġijiet tal-individwi lill-demokrazija ma teżistix. Ok, nirringrazzjak, grazzi ħafna tal-intervent. Ok. Il problema tal-avukati. Xini? Ok. Il problema tal-avukati. Kien se ċaġa fuq. Importanti ċaġa fuq dak li ċaġa da' sinjur. Qabel xejn ħaġa waħda biss. Jiena ma nibda dubju u jafu kemm Beppe u kemm Francis. Li fil-politika sfortunatament f'kull partit barra minn Malta u Malta isiru ħafna manuvri anke fejn ikun hemm il-kwistjoni tal-leaderships. Dak kontinwament għaddej. Jekk ma tidux temnuni, forsi tista' tistaqsu John Dalli li qal kemm il-darba li dan fit-telli għal-leadership ma kienx clean fil-Partit Nazzjonalista. U saħan sitra dan kelli jirreżenja minn ministru fuq rapport falz. Ġiri, naħseb wieħed fuq il-baniġġi ta' kif jieħu leaders wieħed hemm bżonn joqgħod xi attent. It-tieni ħaġa tan-National Bank għandu raġuni s-sinjur. Kienet sat kritika qawwija lill-Labour Party dakinhar li kien hemm takeover minn National Bank kien Talja Ferro u xi kluna wkoll hekk mhux se jeżbaljat. Ġifieri. Però kif tilha l-Partit Nazzjonalista, ta' fejħalihom l-shareholders, kienet għas-sentenza fi fra li għadda il-kawza ta' National Bank. X'għamel il-Partit Nazzjonalista? Ikkompensom il-shareholders għallhom le. Għallhom issa ngawdu ħana wkoll il-Bank of Valletta. Għallhom għadu karklu saqajkom il-qorti. Ok. Iġifri, hemm ma noqgħodux insemmax, tiegħek ngħidilkom jien, hemm ma noqgħodux nissuttaw il xulxejn. Għax naħseb kulħadd għandu subu jħeġġol pasta jien. Ok, ok, ok. Malajr. Ok? Weġiba malajr jina assolutament favur dal-kas jinqata malajr kien jistajku. Ma jrid jinqata bi-proċess ġudizzjarju. Jina jitissemmi it-tmexxija fil-partiti tajjeb. Jina nista' nikkwota għalhekk il-kull min ikkontesta lil Joseph Muskax qal, nista' nikkwota għalhekk x'qal u x'kiteb din ospiteri. Imma jina ħalli niġi issa l-aħħar battuti li kellna fil-klib li rajna tal-film. Jina assolutament ma naqbilx ma' Alfred Sant meta ddiskriva lil Mintoff bħala traditur u ma laqqas ma naqbel miegħu li kellu għalfejn dak il-vot li ma kienx wieħed ta' fiduċja idawru f'wieħed ta' fiduċja. Però strateġikament kellu raġun f'qasam wieħed li hu jekk trid tassew jagħmel Partit Laburista differenti, rrid li jkun Partit Laburista li ma jibqax iktar partit dominat mill-era Mintoffjana. Illum inħares lej Partit Laburista li suppost huwa modern u progressiv. U raġa għandna il-pont mibni ma' Mintoff għandna li għandna, suppost kienet Umana, mixaw, għadni ma nafx għax mixaw, għandna il-kuntat ma' Alessio Barra Strigona, għandna l-politika barranija, għandna l-George Vella, għandna l-Carmenu Vella, mela. Dan għalix, għanna jilek issa dar fejn kwetani, unik konkludi. Għalix għalija l-iktar ħaġa importanti fil-qasam tal-politika taf xini li noħolqu ix-xogħol lin-nies. U ħana laqbel li naqbel, ħana laqbel li naqbel. Ma diex id-demokrazija. Importanti ħana laqbel li naqbel. Issa ġer kampanja elettorali. Ok, ok, biex naqbel. Tejhom ċans, jitkellmu n-nies. Jekk tagħtini ċans, ħana laqbel. Ikkonkludi Franz. Ma xi ħaġa li qal Don Mintoff li kien qal kemm nixtieq li kont kapaċi noħloq ix-xogħol daqskemm kont kapaċi inġib flus minn barra. Il-gvern preżenti, il-gvern preżenti
خلو الشغل ريكورد تاع شغل ريكورد تاع شغل مالا ايكون نيف وقفه قصيره نجولورا باش نكونكلودو عملك عند ريتراتي من انت ماريو منتوف وينزو عندنا ريترات زرا صبيح تاعك هناك تعطوني غراسي الفوتو سيتي مالا هناك عندنا ربيعه تاع التليفوتينغ الفيكتوريا فيلا اللي ربحت 100 يورو من انت البورتكس انتوانيت ملين 100 يورو تاع البورتكس ماريا كاميليري 100 يورو تاع البورتكس وجونج كامبري 100 يورو من انت الجو انا هناك الفاوتشر تاع الجو سوزن ميكالف داو كل ربحو 100 يورو من انت البورتكس سوزن ميكالف ستيفاني انزلوني جوزيفين مفسود انتوانيت كاليا وبراين هابر رجع ربا 100 يورو من انت الجو نغراسياو للوان بلو ليمن الماكس تاع شارابانغ اجندا بوك شوب اجندا مولتا دوت كوم الكول بفوتو سي تي ار تراتي وصوب كافيه هانيف اوني جولورا باش نكونكلودو البروغرام ادخل لسا في الباجة تا فيسبوك تا شارابانغ في الفيسبوك تا شارابانغ تكون تستا تكومنتا تدسكوتي دوار دا كلو اللي يكون اتيجري في البروغرام الفيسبوك تا شارابانغ بوستيهول فينين تستا تدسكوتي معنا I like Nimxulem, immorruem. Immorru. Dazzik. Ra-plax. Ah, fazdi. Hello. Hello, xismek inti? Mr. Abdillah. Sorry? Mr. Abdillah. Mr. Abdillah, jiena Melanie. Xaraba. Inti xed tagħmel? Mela ħan niġi taħan għal miegħek, importa? Number two. Mr. Abdillah, kif inti? Okay. Jien ġa qed nara xarabanka u ġew ġuri nara bħalissa ġveru. Kif taħmin aħna mill-ewwel? Ma nafx kif, imma mill-ewwel araftkom. L-eħlek araftu mill-ewwel. Sewwa, sewwa, se jien. Iva. Alright, mela jiena naħseb li taf li qiegħda hawnhekk kif inti kont qed tara xarabank mill-bidu. Iva. Smajtna ngħidu li ġejjin hawnhekk. Aħna jiena llum qiegħda biex nagħtik sorpriża sabiħa jekk inti jogħġbok ovvjament tiġi magħna. Aħna se mmorru ġo għasqalija, ħaramlu weekend hemmhekk. Ħamorru ġo Converted Railway Station, vera sabiħa fil-Blay Mountains, u mela hemmhekk se morru nduru mors. Niklu xikla tajjeb għandhom il-kannoli Siċiljani. Wow! Jami jami jami. Imma mbagħad dak kollu wkoll mara se jkollna lil life coach John Xmiret li ħajatina naqra seminar hemmhekk ukoll kif ngħixu ħajja aħjar, kif ngħixu ħajja aħjar tranquilla u ħanamlu insomma tlettim verament sbieħ hemmhekk. Inti jogħġbok tiġi magħna? Niġi, niġi. Lesti ruħek għad tlettim ta' divertiment magħna kull ma rridu nagħmlu ħarsu waħda hemmhekk u flimkien ngħidu Xarabank Oweo Oweo. Narawkom il-ġimgħa dila. Mela hawnhekk għandna qasrija kull wieħed għal jumlhom minn Cherry's Garden. Ortensja diħ, Ortensja. Għanna maħna grupp ta' nisa taraw mawnek bil-kostum, għax se jamlu tiċ Malti għada, fu baqra iż-żurri, mis-sebal u d-dim, kollaborazzjoni mal-Banda Santa Katarina, se jkun hemm diversi wiriet ta' stajja u aġġornament, u artiġjanar, Malti importanti li se naraw hemmhekk, hemm il-flok ġewna li bsin ukoll tajjeb, fl-okkażjoni tal-Union Flower Fest għadha ftinje mid-disgħu nofs sas-seba' bliss il-Hospice Movement u kunċert live minn Thomas Andrews, il-kantant ta' Modern Talking nhar il-ġimgħa 25 ta' Mejju f'ħalaxa. Okej? Mela, ħanitlob lil Penil jgħadduli kumment fil-qosor dwar Dom Mintov. Dejo. Is-sinjuri hawnhekk koll-avukati kkonċentraw ħafna fuq il-liġi u naħseb insew l-aspett soċjali. Jien fl-opinjoni tiegħi il-Perit Dominku Mintov kien il-bniedem li introduċa l-middle class f'Malta u qeret il-faqar. Apparti l-affarijiet l-oħra legali li bdew jikkustinjaw fuqhom. Okej. Francis? Jiena dejjo beda il-programm billi jitkellem fuq perceptions u għadu kif aċċenna wkoll għal min gram fatt fil-poter. Jina rrit infakkar. Wieħed mill-iżbalji kbar kien dak tal-1981. Partit Nazzjonalista.
يجيب الماجورانس السلوطة تالفوتي من توفيات اللي ما يعبلش اللي رو يبقى في الجفرن برو شرطة ما يسولفيش السيتواتيوني على خمس سنين صغاخ السنتي بديت باللي راكونتايت لنا الاسبرينساتيك بلا ستودنت خديم اللي متابيب ومن قلبي ناوغورالك في ليفل برسونالي برو برمتي اللي مفكرك وكل اللي بالسيستيما ستودنت خديم بالبارينو تانت افاريت اللي كنهم داك الزمين ما كلش بارينو انت ما كلكش كنهم على اخرين كنهم 700 ستودنت ليلي اتايت ليلي منش نايدالي كنهم 700 ستودنت ديو اللوم في الونيفرسيتا بس ابارتي الامكاس ابارتي الاسكيه الجودة ام تناشي الالف واللوم اللورا ام فرم اكتر نيس جايين ايفا وكل من الكلاسي تالخديمة جوا الونيفرسيتا من السيستيما اللي بتا الموديل ليبر بارتي انسي السيستيما بالمعلوب تالليبر بارتي شو السيستيما تالليبر بارتي بالمعلوب بالمعلوب اوكي توني طيب علي شاحنا مش الجارانسية داك زمين كانت اللي يعملوا اللي داخلي يتعلموا بخلا انشوفا جو كارتة الدبلومة اللوم نمنو تسيو لدوكاسيوني وفي الشوار فوق الجران فار تسيجو اوكي توني ينا اكتر مساجك ما يمبورتاش مالا كل متى البارتيت اعمل اتفتا وعمل شي دوكومنتاري فوق الستوريا جوزف ودين بلتمية وينا دين من سيستا اللي عنا انكي نورو بدنيتا المشيه ناتيوناليستي في الستوريا وما قد ما دينا نعملها jena perwijat se namel bis. Joseph Muscat, meta kienem darba disamel diskors fil-Fondazzjoni Thomas Fenech, ma ddejjax tal-ġurnalizmu, ma ddejjax jgħid illi isma' il-Partit Laburista żbalja storikament, għandu ħafna tajjeb, però kien hemm momenti meta żbalja. L-Arċisqof Giuseppe Merċieqa li skont Beppe Fenech Adami għaddej minn fuq bħal romblu, kien raġel raġel f'sens ta' ċubija. Li fl-1999 tala popologija mhux għal dak li ġara fit-tmeninijiet jew fis-sebgħinijiet għal dak li ġara fis-sittinijiet. Issa mill-Partit Nazzjonalista kull darba staqsejtkom titolbu apologija għalhekk titolb ma twiġbu xejn u taħarbu minn. Ħaġa waħda nitlob jien. Ħaġa waħda biss nitlob jien. Ejja xi darba nintaqgħu hawnhekk u kif dejjem ngħid jien. Flok noqogħdu nissuttaw lil xulxin, intom m'għandkom biex. Waħna nabbix ukoll. Ejja ntuhom il-dan nixxi darba diskussjoni li tkun aktar intelligenti. U mhux kull darba kull meta niġi għaw kif għamiltu fil-bidunet, toħorġu sparati mill-ewwel, tippruvaw it-tellgħu l-ħajt bejnietna. Nista' nagħmilkom dal-appell jien. Nista' nagħmilulkom dal-appell. Ammettejna kemm il-darba, intu qatt ma mettejtu xejn, tinkwitax, però tal-inqas. L-uniku servizz li tistgħu tagħmlu l-pubbliku. Ejjew xi darba niġu għaw jekk nitkellmu b'mod intelligenti. Okej, mhux dan il-mod. Nirringrazzja, Beppe. Jiena jaġġibni d-diskors ta' Okej, kompli, kompli. Id-diskors ta' Tony l-akbar ċabċipa tal-programm. Jiena nirrid ngħid illi ma rridx noħroġ minn hawnhekk l-impressjoni illi min tifhem hemm xejn tajjeb, żgur li jagħmel tajjeb jagħmel fil-qasam soċjali, mela le m'għamilx faqsem il-qasam tal-housing naħseb jagħmel ħafna fil-qasam anke inizjalment fuq drittijiet ta' ħaddiema mela m'għamilx, però mbagħad. Jina fil-fema tiegħi mintuf as he went along. Tajjeb għamel żbalji kbar. Fej wasanna ton, jina hawnhekk għandi, għax biex tara fejn konna nitkellem fuq ġiġġib laqqas tgħid tiftaħ ħalqek minn il-Labour. Ħa naqra għalek. Mhux hekk. Ħa ngħidlek għalfej, Ton, ħa ngħidlek għalfej, mhux nis-sotta. Għax intom illum il-Partit Laburista qed jirreferi għas snin tas-sabajnijiet u snin tat-tmeninijiet bħala is-snin tad-deb u huwa insult. M'għandniex dritt naqilbu l-istorja ta' taħt fuq. Ok. Wenzu. Wenzu. Inti wkoll tafu personali għax tiġi minnu għaw in-nepoti tiegħu. Min ma jagħmel xejn, min ma jagħmel xejn ma jagħmel żbali. Min il-peret minn tof għamel żbali u għamel żbali kbar ukoll. Għamel żbali kbar għax għamel affarijiet tajbin. Gbar, ġifiri biex għamel dak it-tajjeb, bil-fors rifess il-dak u rifess il-liħor. Għaliex Malta minn soċjetà fil-Medjuevu, fil-waqt li konna nitkellmu fuq l-internet, fil-pija tad-dinja, fil-Europa, kienet dejjel konċilju ekumeniku it-tieni li fetaħ il-Knisja beraħ, mhux għall-Kattoliċi xettiċi jew kattoliċi ferventi, imma għal-denominazzjonijiet differenti, ġifir fetaħ dialogu ma' reliġjonijiet differenti, u għaw Malta konna dejjem bil-mażma kbira. Ok, għandna problema teknika. Ma ħallas ċiddawlu lil ma forsi.
Mela, niskużaw ruħna x'kien naqtuħ tad-dawn wen sukont qed tikkonkludu niskużaw ruħna. Importanti li alla volja qed nitkellmu fuq il-politika mhux fuq ir-reliġjon. Min fil-fema tiegħi għandna fiċċu dak li għadna fl-istorja. Ħalli nibbatti bekkjaw fuq l-attwalità u nipprova niprovdu l-aħjar lil dan il-poplu billi nikkompetu fuq is-soluzzjonijiet dejjima li għandu bżonn għall-isfidi f'soċjetà moderna għall-pajjiżna. Fir-rigward tal-Perit Minto fin nemmen li da bħal kulħadd kellu ħafna tajjeb, kellu wkoll il-ħażin biex għamel dak it-tajjeb rifes il-kallijiet, weġġa anke lin-nies u tajjeb li naraw fil-perspettiva fil-kuntest ta' żmienu. U ma nagħmlux karikatura mill-istorja. U ma nibqgħux niddemonizzaw lill-avversarji, speċjalment fejn si tratta ta' storja li rid jgħaddi żmien minn fuqha biex naraw verament x'kienu l-fatti u x'kienet il-verità. Ok, nirringrazzjak l-ħadd l-aħħar kelma lil Pier li qataw bil-paċenzja. Malħaj malaj Pep nistieden in-nies imorru jaraw il-film jiddeċidu huma x'jaħsbu u x'ma jaħsbux. U qed jintwera l-Eden u l-Kavalleri ta' San Ġagbu l-Belt u biex nagħlaq nixtieq naqra erba' kummenti li qalu l-kritiċi tal-films dwar il-film Dear Dom qabel ma daħlu l-politiċi fix-xena. Carmelo Bonnici tal-Kulħadd għal Dear Dom u dokumentarju ta' so interessanti xogħol li juri stampa ħajja bit-tajb u l-ħażin. Tony Kassarderjen tat-Torċa intervisti magħżula bil-qalbu, filmati interessanti u informattivi. Minn barra l-valur storiku jolqtok emozjonalment. Ramona De Pares, Ellul's production is an intense experience. The movie should be made compulsory viewing for all students. Professor Edwin Grech, Mr. Karen Unalabdi, I must congratulate Ellul for undertaking such a difficult, sensitive and delicate task of documenting on the big screen this part of our recent history. This history belongs to all of us. Ok, ringrazzjawk Pier, nawgurawlek, suċċess dan il-film u l-lejli tajjeb.